Merħba l-episodju ieħor tal-podcast. Qabel ma nibdew ftit aġġornamenti mid-dieħla membru tal-Patreon se jingħaqad magħna fl-istudio għal daqstant jekk inti tixtieq li tkun hawnhekk fostna għal wieħed mill-episodji inħeġġitkom tibatilna ismek u kunjomok u minn hemmhekk jaf titla' bil-polza biex tkun hawnhekk fostna. Aktar minn hekk nixtiequ li ikollna naqra feedback dettaljat dwar kif sejjer il-proġett tagħna tal-podcast għal daqstant. Jekk intom interessati li tgħinuna kemm tibatuli email fuq john@johnmallia.mt jiena nibatilkom is-sondaġġ u mbagħad minn hemmhekk speċjal niġbru d-data u naraw kif sejrin u fejn hemm bżonn li mmorru. Il-mistiedna tal-lum, il-mistiedna hija Dr. Mary Briguglio li hija ekonomista b'interess speċjali fir-relazzjoni bejn kif is-suq ġieli iffalli u l-imġieba tan-nies bej wieħed ieħor ftit aktar komplessa minn hekk, però l-Mary staqsejta il-ġid fil-femma tagħha realment. X'inhu issa l-boom ekonomiku s-siket u nistgħu nosservaw l-affarijiet b'mod naqra iktar ċar. Min verament mar minn fuq tkellimna fuq is-suq tal-proprjetà, l-impatt soċjali tal-partiġaniżmu eżaġerat tal-pajjiż u meta kkuntrastat mal-bqija tal-Ewropa, il-Malti. Kif verament sejjer. Naddu issa għall-sponsors li mingħajrhom il-podcast insa li jsir għal daqstat inħeġġitkom li meta tkun qed tagħmlu konsiderazzjoni tagħkom għal naf servizzi, kummerċ, eċetera, inħeġġitkom biex turu tal-inqas konsiderazzjoni għal dawn id-ditti li huma tant ta' sosten għal dan il-proġett. Mela, grazzi lil-main sponsor tagħna Orange Man, qed nisma' ħafna affarijiet sbieħ fuq l-Orange Man. Orange Man huma ditta Svediża li qed jgħinu l-ħafna fix-tutna biex jaqtaw il-vizzju tas-sigaretti. Żuru s-sit tagħhom li huwa orangeman.store għal soluzzjonijiet varji skont il-bżonnijiet u l-preferenzi tagħkom. Tinsewx intom ħerġin mit-checkout kemm tiktbu John Mallia, caps locks u minar space biex tieħdu 20% skont fuq l-ewwel xirja tagħkom. Tal-Man Up se nibdew bil-kalendarju l-ġdid tagħna għas-sajf u anke l-bqija tas-sena għal daqstant jekk tixtieq tibqa' ġurnat fuq dak kollu li se jsir bil-Man Up ibgħat li email fuq hello@manupmalta.com. Daw ħajkunu pjuttost avvenimenti b'numru limitati ta' nies għal daqstant jekk tkun l-ewwel li tkun taf ibgħatilna email fuq hello@manupmalta.com. Biex iċelebraw l-ewwel ġimgħa ta' ħruġ l-Kebs qegħdin joffru punti doppji lil kull minu membru ta' Kebs Circle. Din promozzjoni għaddejja sa nhar il-ħadd 13 ta' Ġunju li ġej. Punti li jissarfu ovvjament fi skontijiet, vjaġġi u affarijiet ta' din ix-xorta, jekk qatt m'għandkomx l-app ta' Kebs, niżluha minnu fih u tistgħu tibbenefikaw minn skont ta' €5 fuq l-ewwel vjaġġ tagħkom billi ddaħlu l-kod One Night Out kollox Kebs bla space ovvjament fl-app ta' Kebs. Din l-offerta sal-14 ta' Ġunju. U din il-ġimgħa sponsor ġdid merħba fostna Reroute. Reroute hija l-ewwel ditta fix-tutna li tħaddan il-prinċipju ta' low impact lifestyle, joffru id-ditta Mr. Bear Family għal prodotti naturali, organiċi u importanti ħafna ta' kwalità għolja, għad-daqna, għal-leħja, għal-ġilda, għal-mustaċċi, eċetera. Merħba fostna Reroute u jekk qed tfittxu bċejjeċ dekorativi, naf għall-uffiċċju forsi qed tiftħu xi restorant forsi għad-dar, ħenħeġġitkom li tkellmu dejjem lil Valletta Glass, żuruhom fuq il-medja soċjali, fuq il-Facebook fejn huma tteggjati anke f'dan il-video, jew billi iżuruhom fil-ħanut tagħhom ġewwa ta' Qali. Ovvjament, Derek mill-bidu tal-podcast sal-lum il-ġurnata baqa' magħna, baqa' leali pratikament l-istorja ta' ħajti għal daqstant 99866425 jekk tixtiequ li Derek jasal fuq l-adba tagħkom blaħam tal-ġen fi żmien 48 siegħa jew inqas. Dak l-intro mitmum ngħaddu issa l-episodju 13 tal-podcast flimkien ma' Mary Briguglio. Dak kollox. Bil-defaw najdu kemm għal-buzz Mil-wahda neħibu t-nejn Nifmux dwar x'qed irednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Barka Staġġar! Fuq il-Barka Staġġar! Mela, tlaqna?
mux eżatt l-istess ma situazzjoni simili fil-media, ġifieri il-Broadcasting Authority, il-board ta' disciplina or whatever jgħidu, speċa min jiddeċiedi jekk inti ksirx regolamenti maħtur nofsu mill-PN u nofsu mill-PL. Allora jekk inti player indipendenti ma m'intix fil-net jew full-one, you're obviously at a net disadvantage. So basically the players in the media, which are the parties, Exactly, are the also the regulators. Yes. We're rolling? Xan Amerika faħna? Aħna John. Soltu tkun rieda u dal-ħin inti. Jena nqom kmini ħafna u norqod kmini ħafna. Għajli naqda fuq da ċiklu ta' ħajtek. Għajdu li ċiklu pratikament il-pie chart mimlija liktar bix-xogħol. Sewa. Umbat fit-trufijiet hemm is-sodda. Aha. Meta nqum u meta norqod. Umbat nagħmel sforz kbir biex kemm niflaħ indaħħal slices ta' divertiment. Imma minix tajba għad-divertiment, ġifieri dak ir-raġel jipprova u t-tifla jipprovaw jikkonvinċuni kemm importanti u din bironija sħiħa għaliex meta nallem fuq dan is-suġġett, ġifieri kemm importanti li l-ħajja tkun bilanċata u mhux flus biss u mhux xogħol biss. Għalkemm ix-xogħol tiegħek jidher li minkejja li hemm ovvjament ir-remuneration u dik hija importanti naħseb ukoll hemm ħafna meaning li tieħu mix-xogħol tiegħek u ħafna sodisfazzjon. Għalhekk huwa addictive daqshekk, jiġifieri prattikament jiena qiegħda fis-sitwazzjoni illi għandi xogħol li tant inħobbu li kieku anke b'xejn nagħmlu. Eżatt. Jien fil-fatt mal-ewwel niġi ftit apprensiv meta nies jibdew jitkellmu jibdew jippruvaw jimponu fuqek l bdejt nagħlik anke terapista beda jgħid li spiex ta' li għandi bżonn inqis naqra iktar dil-idea tal-work-life balance. Però x-xogħol tiegħi bħalek kieku b'xejn nagħmlu wkoll, fil-fatt meta kont żgħir ħafna minn dan ix-xogħol kont nagħmlu b'xejn u kien il-passatemp favorit tiegħi. U speċa forsi iktar fortunat minn ħadd ieħor u nista' nagħmlu bħala xogħol. Però it does tend to take over għax faċli tossessjona. But then again, l-iktar nies li joġbuni fid-dinja, the Michael Jordans, the Picassos, the M&Ms, kollu ossessjonati spiex ta' bil-dak li għamlu. So, kif jgħidu, sib xogħol li jogħġbok u ma terġax taħdem ġurnata oħra f'ħajtek. Ekku. Għax tiddeverti tkun qiegħed. Ekku. Plus li issa parti kbira minn xogħli huwa li speċa niltaqa' ma' nies tal-ġen bħalek u jkolli konverzazzjoni, jkolli aċċess għall-aqwa imħuħ fil-pajjiż. Speċa di xi ħaġa li qabel speċa forsi kont inkun nista' nsiba nhar ta' ħadd waqt xi jikla jew hekk. Imma taf xi ngħid fuq id-divertiment. Inti taf tiddeverti. Jiena naf li inti taf tiddeverti. Jien niftekrek anke meta kont żgħira l-ewwel memorja tiegħek hija waqt party kont libsa bere, kien party d-dar Tommi il-Mosta, għandek recollection tiegħu dal-party. U tajx kemm sfinna u tajna kienu vera tajbin il-party ta' dik ix-xirka ta' nies ta' dik l-epoka kienu il-bon kienet jgħidli wkoll fuq xi parti d-dar tal-ġenituri tiegħek li kien pjuttost epiku wkoll. Il-ġenituri tiegħi kienu jagħmlu parties kbar ħafna. U kienu jagħmlu dan kien iż-żmien ġifieri ta' movimenti tan-nisa u xirka ġustizzja soċjali u ġifieri tama kbira li se jagħmlu rivoluzzjoni, eċetera, però fost dawn l-affarijiet ukoll kienu jagħmlu parties kbar ħafna jiġifieri. Aħna kellna trobbija pjuttost liberali minn dak l-aspett, jiġifieri trabbejna bin-nisdeħ li noħirġin id-dar, diskussjonijiet kbar u parties. U missierek kien wieħed minn dawk li jiena kont dejjem li sar personal parties u missierek dejjem kien isejjaħ li kien isejjaħ li u kien ħobb jgħid ħafna ċajt missierek. It was always a thing I used to look out for, speċa fejjet li għax kien qisni għall-inqas qed tifhimni. Il-vantaġġ ta' xi ħadd bħalek li dawk iċ-ċajt tisma'hom forsi darba fis-sena. L-iżvantaġġ ta' xi ħadd bħali li dawk iċ-ċajt tisma'hom iktar sikwit.
Però il-sabiħ ta' missieri meta jirrakkonta ċajta hija li f'nofsa jinfaqa jitħaq kemm jiflaħ. U allura inti isek tittieħed u titħaq miegħu. Imma l-punchline tkun ilek li tafu. Meħanjek ta' spiex ta' ejja. Ma, l-lum għajr il-proklività divertiment tiegħek li fija wkoll il-futbol, by the way, u dik l-sliding tackle meċidija li ġifieri. Kemm impressjonatek. Ma stennejtix meta tħares lejk hekk u tagħmel kalkolu tiegħek ma tajtx li ġejja sliding tackle minn speċa minn dil-kantuni. Għal min ma jafx, Meri hija it-sija tat-tifel tar-rispett tiegħi u aħna periodikament konna norganizzaw daw il-five sides tal-familja missiera Lino l-aqwa goaler fosna għandu kemm għandu żmien il-papa? 78. 78? Kun sanit 70 jena? Ma nafx, issa kħiċin xejħu ma le għandu ta' Insomma, u fost kapacitajiet oħra u ħiliet meraviljużi li għanda Mary, hemm ukoll l-sliding tackle defensiv. Mela, lilen mill-attivitajiet rekreazzjonali, jena bdu naqafu il-għalix spiex ta' ħajkonna din il-konverzazzjoni. Biex għalija, u naħseb torbot ma l-ismont li ħat l-ewel, inti ta' spiex ta' il-xol ma jtinix flus biss għat li u jina l-istess. Allura, il-ġit huwa iktar wiesa mill-finanzi? Iva, u naħseb din nafuha. Nafu li l-ġit mhuwiex biss il-ġit finanzjarju, laqqasu biss il-ġit materjali. Meta ngħixu ħajja li fiha l-ġit, qed ngħixu ħajja li fiha ġit soċjali, li pereżempju qegħdin ġo komunità, li għandna nies li nafuhom li nafdawhom, li għandna gvern illi nafdawh, li għandna l-libertà tal-kelma, li għanna l-madwar li utana u kol, mux id-dar biss, l-ambjent tana li għanna fej nesprimu ruħna artistikament u spiritualment. Dak huwa kollu ġit. Mux ġit li sekwit jieġi meqjus u ċelebrat qabel l-elezzjonijiet, per eżempju, speċjalment jekk nkunu tlifna minnu, imma huwa ġit ukoll. Sewa. Nibdew ma' dak speċa huwa il-offol tal-konverzazzjoni. Nibdew biċċa. Reċentament, daw l-aħħar snin, il-GDP Malti sploda, speċ ta' ħafna nies jisu dan l-avvent suċċess ekonomiku kbir. Xeba records miksurin, l-Europa tħares lejna u ħafna minnhom japplauduna, ħaddieħor hemm narrativa li tajt li jgħiru għalina u jagħmluna l-qrun. X'wassal għaliha? Dal-boom ekonomiku, x'wassal għalih? Mela, l-ewwel nisvera li kien hemm tkabbir ekonomiku. Imma, ħana millek immaġini, ipprova immaġina li il-GDP huwa barbecue, right? Tiħu n-nar, għed tikber il-fjammi jikbru, etc. Issa, u inti biex tqabbad dal-barbecue, għandek il-fire starters. U għandek kaxxa minnom. Tajjeb, u tfajta kollha dil-kaxxa. Il-barbecue ġennen. Nar ma kullum l-ola fjamma fl-Ewropa għanna ħna. Imma l-fire starters użajtom kollha. Issa x'inhu ma dal-fire starters? Mela inti għandek kull ħaġa li l-gvern jista' jagħmel biex jitfal il-fuel fin-nar. Per eżempju, li tagħti il-permessi biex jikber il-settur tal-kostruzzjoni. Per eżempju, illi tkun naqri iktar lenient f'ċertu burokrazija. Per eżempju, li tbieħ ċertu assi. Jidħol il-revenue. Per eżempju, assi bħal xiex? Assi bħal per eżempju wirt bħall-art, jew per eżempju anka ċertu entitajiet, jew ċertu fejna fjena bħal sptarijiet, etc. Ġri dawna, met inti tbieħ, qed titfa, tippompja f'dil-barbecue. Issa, naturalment, mawx gvern li ma jriċ jara tkabbir ekonomiku.
u minnaw l-dinja li jinta ħat tipprova. Id-differenza hi jekk se titfa' kollox daqqa, jew jekk se tkun iktar isekkawt u titfa'hom ftit dan l-affarijiet. It-tkabbir tant kien kbir li saħan sitra kellna biżejjed nies biex jaħdmu l-jobs li ġew kreati. U fil-fatt aħna konna qed nimpurtaw anka il-ħaddiema. Dik ukoll kienet strateġija ta' tkabbir għax meta inti għandek iktar nies jiġġeneraw ir-rota aktar ħaddur. Għax għandhom bżonn iktar servizzi, Għax jonfqu, eccetera. Jiġifieri inti l-ekonomija tikber mhux biss għax ħafna nies jagħmlu x-xogħol, imma xi kollok iktar nies li qed jagħmlu x-xogħol ukoll. Ġifieri kollox tista' tgħid li kważi kull fire starter li kien hemm intefet. Issa il-mistoqsija mhux jekk hux se tqabbad ħuġġieġa daqs dinja, imma kemm se tum tixel dil-ħuġġieġa, għax jekk spiċċawlek il-fire starters, mbagħad se tagħmel. Ġifieri dik hija challenge issa li starda tkabbir, kif se tżommu ħaj? Però nibtet ukoll mistoqsija oħra fuq li qed tajt inti għax għajr kemm inti kapaċi tħalli n-nar jaqbad, hemm konsegwenza tal-fatt li inti toħloq nar ifferoċjat. Żgur, hemm konsegwenza wkoll. Waħda mela, hemm konsegwenzi tajbin, nibdew minn hemm. Konsegwenzi tajbin hija li in-nies ħajjistanew minn qiegħed parti minn dan għax dik hija oħra li rrid niġi għalija, bracket żgħira, put a pin on it u mbagħad nitkellmu fuqha. Il-konsegwenzi l-oħrajn huma number one illi jekk jispiċċawlek il-fire starters tittara minn ħaġġeb iktar. Jiġifieri se dejjem tivvinta xi ħaġa ġdida. U diffiċli tivvinta daqshekk affarijiet ġodda meta inti tkun daqshekk loqt fjamma kbira. Problema dik il-luminosità. Eżatt, u sħana. Il-problema l-oħra hija illi, per eżempju, l-infrastruttura se tatlaħħaq ma dat tkabbir daqshekk feroċi, kellna bżonn nimpurtaw daqshekk irjus biex jiġu jaħdmu hawn Malta. Daqshekk nies jaħdmu daqshekk sigħat u jagħmlu daqshekk flus. U wala naħħari li rridu għal Malta, jew forsi rridu iktar nies jgħixu ħajja bilanċata fejn jistgħu igawdu l-kampanja mhux biss mit-triq. Jew fejn jistgħu ikunu iktar mal-familja, jew fejn jista' jkollhom skop f'ħajjithom li hu lilin mill-flus. Issa, tgħodniex ħażin Ġon għax jiena naħseb illi li żżid il-flus għal min m'għandux hija isa l-starting point. Jiġifieri min qiegħed fil-faqar tiġix tkellmu fuq skopijiet, tifhem u arti u ambjent, tieħi l-flus ħajjiex. Dika bħala ekonomista li hija number one. Però meta għandek nies, ħafna nies li laħqu livell adekwat, forsi issa wasal il-ħin, wasal iż-żmien li nibdew naħsbu lilin minn kemm se nqabdu l-fjamma tal-GDP. Jista' jkun però dan irreparabbli, pereżempju jiena kultant inħares kif sar l-iżvilupp. U ngħid di ma nafx kif ħansolvu spiex ta' tkun irreparabbli. It-tessut urban, ġifieri ilha ġejja u ilna innaqxu fih u naqru fih u naqtawlu saqajh, imma t-tessut urban is-sormaj issib pockets li jekk tagħmelek u tagħmelek u ma tħares ħlief fejn tħares il-qudiem, tajdaw sbieħ, ara hawnhekk għadu sabiħ, imma kif tolli rasek jew iddawwar ftitek, terġa' taqbdek kafsa ta' qalb. Iktar minn hekk, sorry. Dinja fej din il-problema eżistiet u forsi sabula tarfa x'din waħda mill-iktar affarijiet li tinkwetani li nara. Saru pereżempju fi Spanja, niftakar darba kont konferenza u semmew u vera bqajt impressjonata, ċertu gvern f'ċertu reġjun xtara l-proprjetà biex iwaqqaħħa u jerġa' jkabbar il-kosta. Ġifieri, jista' jsir tsunami. U verament il-kelma irreparabbli għax inkunu tlifna wirt storiku, jew nkunu tlifna
assi ekoloġiċi li kellhom miljuni ta' snin biex inbnew u issa ma jerġgħux jiġu. Imma ċertu Kruat, per eżempju, mhux daqshekk diffiċli li teliminhom u terġa' tibni. Per eżempju, ċertu flats li qed jinbnew issa mhux kollha ma ċertu minnhom huma aħjar minn dawk li nbnew fl-80s. Ġifieri jista' jsir dak is-cycle ukoll. M'iniex qalbi maqtuha. L-iktar li t-tini għafsa ta' qalb, meta jkollok village core bellezza u taraħ nieżel isu. U f'daqqa waħda qed imbet l-ewwel blokka bil-faċċata tal-aluminium u tajt. Speċa x'qed jiġri u hija storja rikorrenti ħafna. Li ma nafx kemm faċli biex daqshekk proprjetà privata, partikolarment kif il-proprjetà privata qiegħda mqasma llum fejn inti m'għandekx biċ-ċart u mbagħad fuq dik l-art bnejt terraced house u hemm household waħda li hija proprjetarju ta' dik l-art imma għandek innaf blokka b'sittarijiet pereżempju kull art hija ta' household differenti. Diffiċli ħafna biex tagħmel dat tip ta' reclamation li tkellimt fuq imma mhux impossibbli li nsabħuha il-Malta, jiġifieri minkejja l-fatt li fuq il-blokkijiet tal-flats mhumiex żbieħ daqskemm kienu d-djar li kien hemm qabel jistgħu jsiru isbaħ. Ġifieri imqar jekk nibdew naħsbu roof gardens u ġifieri tisbieħ li kważi kosmetiku. Imma diġà aħjar milli toħroġ u ma tara xejn li f'siment. Ekku, naħseb li hemm mod li tagħti bixra differenti u ħajja differenti u jien partikolarment speċjal ovvjament bħalek traw fl-arti, allora l-estetika hija pjuttost importanti għalija u meta mmur postijiet li kuna deprementi speċi tajjana nħossni anka meta jkunu kaotiċi, ġifiri meta jkollok arkitettura jennaf pereżempju kolonjali u mbagħad xi blokka tas-sebgħiniet minn sija minn Alla u mbagħad xi blokka ġdida speċi ta' dawn l-affarijiet kważi kakofonija. Ma tagħmilx tajjeb. Mhux għax int artist biss, għax int bniedem. Ġifieri n-nies anke pereżempju meta n-nies joħorġu fil-kampanja, dika bil-provi, ġifieri bl-istatistika u bl-istudji kemm trid, tgħin ħafna għal kif iħossu l-bniedem. Ġifieri tkun fil-kampanja, li tkun fin-natural, li tkun f'post mhux biss mibni, ġifieri. Mela, issa li it-trap wara l-iskatenar l-istampida euforika li għadna kif ġarrabna qiegħed joqgħod. Minu r-rebbieħ u minu t-tellif? Mela, għaj nibdew naħsbu. Min għamel il-flus? Issa mill-aħħar statistika li ħarġet jidher li min kien diġà wealthy, ġifieri diġà kellu ħafna assi mar il-qudiem, min kien fqir ġifiri percentaċ ta' nies li m'għandhomx kiber iktar. Ġifiri mhux neċessarjament. Il-faqar kiber, ġifiri l-bracket tal-faqar. Eżatt, ġifiri inti kif tqejlu l-faqar, hemm ħafna modi. Hemm il-faqar assolut, ġifiri absolute destitution ma tkunx tista' tixtri, u mbagħad hemm il-faqar relattiv, u l-iktar importanti il-faqar relattiv għax in-nies u il-bniedem huwa annimal soċjali. U anke jekk ngħidlek John, int ħa tagħmel 25,000 is-sena d-dieħla. Saħt l-argument. Kif issir taf li ħadd ieħor qed jagħmel 50,000, dak 25,000 rubbish għalik. Il-bniedem huwa annimal soċjali, ma jinteressax biss mill-paga assoluta, jinteressah minn kif inhu relattiv mal-oħrajn. Issa relattiv inbidel u sfortunatament mal-allar. Xorta maħniex ħażin daqs ċertu pajjiżi Ewropej, imma mar allar. So dik l-ewwel ngħidu hekk fawl. X'irid isir biex natu iktar attenzjoni l-faqar u dux nistennew it-trickle down li għax inkabru l-ekonomija ħajjeġi dritt tant il-fqir. Apparti li għalija vera kunċett tal-qamel li iżda kattajt mela għandek is-sinjuri jiklu fuq il-mejda. Mbagħad għandek il-fqar misfel jistennew il-frak u jekk għandek biżejjed sinjuri u qed ifarku biżejjed tem taħt ħajjiklu xi ħaġa. Sorry. Ibda mill-fqir. ċertu filosofi, per eżempju, jgħidu biex inti tkun taf jekk inti x'tagħmel xi ħaġa tajba jew ħażina. Mhux it-total trid ħares lejn minnu l-iktar qiegħed pożizzjoni vulnerabbli. U għamel tajjeb għalih. Sewwa.
hemmhekk tiġġudika jekk intix tagħmel tajjeb jew ħażin. Ma aħna nistgħu nibdew bil-fatt li l-objektiv tagħna huwa il-faqar. So, tinsama pjuttost idea soċjalista di? Ija, fil-fatt. Jiena jiġifieri ġieli smajtek tajt li ċentrist, jiena ċentrista wkoll, jien nemmen illi l-gvern għandu rwol, anke rwol paternalista, illi jsolvi l-problemi, anke li jgħin lilek fid-deċiżjonijiet tiegħek, però nemmen ukoll il-gvern. X'tib ta' deċiżjonijiet jista' jgħin fuqhom il-gvern? Per eżempju, il-vaċċin. Il-vaċċin aħna ta' ċertu età ġejna auto-enrolled fih. Ġifieri bażikament mhux ħadilna d-deċiżjoni minn idejna, ma iddeċida l-gvern li hija idea tajba, li hija fil-fatt naqbel miegħu, naqbel mal-gvern f'dal każ, u daħħalna fih. Il-gvern iddeċida li l-edukazzjoni importanti għalik u għal-uliedek, u laqas għandek sej fiha di. Jekk ma tibgħatx l-uliedek l-iskola. Bjarrestaw, marħabsa, hemm konsegwenzi legali, insomma. Dawk huma każijiet fejn il-gvern iġib ruħu ta' papa jew ta' mama u jgħidlek x'għandek tagħmel int. Il-gvern ukoll iġib ruħu ta' referi. Jiġifieri li inti għandek id-drittijiet tiegħek. Imma jekk imbagħad set babas ma' drittijiet tal-oħrajn jidħolu jgħidlek hawnhekk inti tista' tasal. Per eżempju, jekk se tħammeġ, jekk se tinkwina, jekk se tagħmel wisq storbju fejn fjena. Jidħol u jagħmel jekk se tkabbar wisq l-attività tiegħek u ssir monopolju. Insejx kienet domanda oriġinali. Le, jinspex tagħmel kumment li dal-ħsieb li tgħin il-fqir l-ewwel. Huwa soċjalista, idea soċjalista. Li wkoll f'moħħ nibet ħsieb li spex ta' speċjalna 8 snin taħt gvernat soċjalista u l-fqir mar lura flok il-qudiem. Nibdew mill-fatt illi l-isfumaturi tal-ideoloġija taż-żewġ partiti ewlenin huma pjuttost maxt. Diffiċli tajt fejn l-ideoloġija u jekk issaqsi il-Malti medju tal-ideoloġija inti u fil-fatt jinsaqsejt dik id-domanda fir-riċerka li għamilt il-risposta tkun xi tfisser ideoloġija. Sewa. Ma mbagħad meta tispjegalhom tellhom isma' soċjalisti jew inti ċentrist jew x'għedulek? Nazzjonalisti jew laburist. Semmek. Imma jabbinaw pereżempju l-laburizmu ma' soċjaliżmu? Emmin. Mal-ħaddiem. Emmin. Ġeneralment, jekk tara kif bniedem ipoġġi ruħu fil-qasam tal-partiti, hija kwestjoni ta' lejaltà u lejaltà kważi mħabba. Lejaltà bħal tal-futbol ġifieri. Stajdli jiena laburist sal-mewt, jew jien nazzjonalist sal-mewt. U ġifieri mhux tal-li jista' jagħmel li jrid il-partit u jibqgħu lejali, tal-li laqqas lesti li jisimgħu il-kritika tal-ġifieri huma ħafna minn minnu vera lejali lej il-partit. Laqas biss tidħol l-informazzjoni għandu li tista' tiżvijaħ. Anzi kun hemm doubling down, ħafna drabi nara pereżempju meta kien hemm xut li kienu manifest li korrupt. Biex ta' anzi n-nies li kienu lejali iktar ħabbewhom u iktar orewhom sosten. Eżatt. So that is it's a kind of partisanship li hija emozjonali. Dik teżisti ħafna Malta, teżisti anke l-Amerika by the way, ġi maħniex waħedna li għandna minna di. Però xej problema, xumbat jekk partit jagħmel l-iżbalji jista' jibqa' hemmhekk għal dejjem. Tifhem? Dependi kemm huma kemm kbira l-faxxa fil-nies li jappoġġawh li hija dil-kwalità ta' hardcore li qed Eżatt, issa l-hardcore għalmenu mill-istudji tiegħi ma nafx għandix raġun imma naħseb li studji oħrajn juru l-istess ħaġa. Hemm hardcore ħafna kbar fil-Labor ta' maħabba lej il-partit u lejaltà assoluta milli hemm fin-nazzjonalisti. Fin-nazzjonalisti forsi mod kif tista' tgħidha jissawtu iktar. Huma aktar self-critical? Eżatt. Ma hemm ta' ġifieri lejali sal-mewt ma' nazzjonalisti, però hemm iktar criticism interna. U hemm xi indicators oħra ta' xi wassal l-uħud ikunu iktar lejali. Iktar lejali minn ħaddieħor? Hemm relazzjoni mal-edukazzjoni, jiġifieri inti tista' minflok ma tinvesti fl-edukazzjoni, jew tinvesti fik innifsek, tinvesti fil-partit.
Ġvinti, Sewa. isek tagħmel isu deal, ma jkunx espliċitu, m'hemmx Mhux hekk. kontratti, ma jiena ħanoffri l-lejaltà tiegħi lej il-partit, Aha. u l-partit ħajkun jafuli. Isu investiment. Di nara ħafna jena, u mux bil-partiti biss manka bil-affarijiet oħrajn, biex ta' li jien nissellef il-self-esteem minn dan il-kollettiv li jena naqat miegħu u jekk il-kollettiv sejjer tajjeb equals jiena nagħmel xi ħaġa tajba. Eżatt, issa dak argument ieħor interessanti ħafna, dak huwa return li mhuwiex monetarju. Però hemm ukoll return monetarju, ġifieri jekk inti tappartjeni għal klabb li eventwalment ħassiblek job. Sewa. Namela b'mod faċli ħafna mhux daqshekk ovvju, mhux daqshekk speċi ta' inti tal-partit ħansiblek job, imma ħajkun hemm iktar let's say attenzjoni. Qed tifhem milli xi ħadd li hu dikjarat bħala floating voter. Palma jien, pereżempju, jien dikjarata floating voter, jien toddux fuq il-vot tiegħi għax kull elezzjoni mmur nagħmel is-sams. Eżatt, yes. Le, u l-fat li dik il-modija li t-tip ta' high-tech teżisti ġifiri li inti tagħmel dan id-dil li jettajt mal-partit, naħseb tikkawża ħafna ħafna staġnar, nuqqas ta' innovazzjoni. Ma ħalli ma nżvijax wis. Ġifiri aħna tnajdu li wara din il-fjamma ferroċjata biex nibqgħu fuq il-metafora tiegħek, it-tellif kien ċarament il-fqir li sar aktar fqir. Issa meta qed ngħidu medja, bħala medja x'ikun hemm fqir li sar biex nuża l-klim ta' Joseph Muscat sinjur żgħir. Sewa. Okay, ikun hemm min gawda u good luck to them, tifirħilhom. U jalla gawda kulħadd. Imma mhux kulħadd gawda, u aħna l-obbligu tagħna meta ngħid aħna dawk li qed naħsbu, dawk li qed nippruvaw intejbu il-kollettiv, jien inħoss li l-obbligu tagħna huwa li nibdew minn l-iktar qiegħed f'pożizzjoni ħażina, vulnerabbli. U dawk kemm jista' jkun innaqsuhom, mhux inżiduhom. Sewa. Jien ma jinteressanix li l-sinjur ħajsir iktar sinjur, ma jinteressanix għal numru ta' raġunijiet fosthom li jekk sinjur tagħmlu iktar sinjur, mhux neċessarjament qed iżidlu ġid f'ħajtu. Jista' jkun li qed iżidlu l-problemi, li jista' jkun li qed naqqaslu t-totalità ta' ħajtu. Ġvideka għalija mhijiex objettiv importanti, għalija l-objettiv importanti hu minnu qiegħed fil-jasar. Qed intejbulu ħajtu. U anka minn qiegħed forsi fil-klassi medja preferibilment ma jispiċċax il-poverty line. Kien hemm din il-trend. Ħanajdlek, nwiġbek mod ieħor. Anke jekk il-klassi medja baqgħet fejn kienet, li inti tara lil minu sinjur jistana, li inti tara, naħseb mhux jien biss narhom daw l-affarijiet karozzi daqs dinja ġodda fjamanti, jiswew 40,000, 50,000, ma kullum kien, jekk inti ma teffordjomx daw, relattivament sirt iktar fqir. Inti il-bniedem minn hawn lid-dinja li jagħmel paragun, għada kif kulħadd jaffordja dal-karozzi. Jiena m'għandix jien m'għandix daqshekk problema li speċa xagħti joħroġ karozza jew dar or whatever isbaħ minni ma taffetwanix daqshekk. U ansi affettwani personalment speċta u nifhem xettajta ġifieri about relative wealth. Jiena l-affarijiet li frustrawni huma dawk in-nies li għamlu ħafna flus, però ma taw xejn lura s-saċ lis-soċjetà u speċta il-mod li waslu għal flus kien mod pjuttost minar kreativita, ma innovaw xej, ma taw lebda kontribut, sempliċement speċta jiena naħseb li s-sistema tagħna tipperpetwa din il-kultura tal-oligarks fejn għandek daw l-erba' ħut li dejjem jikkontribwixxu għaż-żewġ partiti, daw fehmu li jistgħu jagħmlu investiment ma' parti A u parti B u mbagħad dak l-investiment jissarraf jien naf f'xi biċċa art li suppost tiswa 200 miljun jew 20 miljun. Biex tifrustrani għax suppost dawk l-uħud li aħna leġġejna biex iħarsu l-interessi tagħna fil-fatt li jiffaċilitaw is-ser and that sucks. But also għax
it-tfal tal-ġens mbagħad iħarsu lejn daw il-businessman kbar jgħidu l-għallu kemm huma kapaċi nixtieq nkun bħal dan il-businessman. Dak kif għamel u jiskopru x'inhu t-traġitt. Allura inti tibqa' tipperpetwa spiex ta' din il-fabrika ta' nies li huma fil-verità inutli għal pija tas-soċjetà u kull ma jagħmlu jieklu. Ara mbagħad pereżempju nies li huma innovators li jagħmlu l-flus. I like them. Fattin konsa ngħidlek jiena nħoss li hemm narattiva li jien iddejjaqni sinċerament li kull min jagħmel il-flus huwa ħallil. Kull min hu kontrattur huwa ħallil. Kull min qed jibni huwa ħallil. Ma naħsibx li fair, frankament, għax dawna anke min qed jinvesti fi blokka flats. I mean, ħafna minnhom huma nies li kellhom plott li jridu jaraw kif ħajamlu pensjoni, li ma tantx alternattivi fejn tinvesti l-flus, sabu dal-mezz u qed jagħmlu ħidithom. Ġifieri jien ma naħsibx li fair illi kull min qed jibni inġibuh isu niddemonizzaw. Assolutament. Inħoss però li għandek raġun li hawn nuqqas ta' viżjoni, ta' innovazzjoni u anke ta' premjar ta' din l-innovazzjoni. Isu l-idea li kellu per eżempju Adam Smith li tajjeb li kunem min jagħmel il-flus, għax daw eventualment ħajsiru l-benefactors tas-soċjetà li min jagħmel ħafna flus eventualment għal-vanità, ma importax, ħajispiċċa jagħti lura lis-soċjetà. Issa dik il-fażi għadha ma waslitx hawn Malta. Palissa speċi għadha fil-fażi ħanamlu l-flus u mbagħad naraw speċi. Għalkemm min naf li jagħmel il-flus u għamel il-flus mhux permezz ta' dan biex nżomm mat-tema ta' Mark Camilleri ta' rent seeking. Ġeneralment mbagħad ikollu biex ta' tendenzi li jinvesti iktar fl-arti, li jixtri proprjetajiet li jkunu vanity properties, imma fl-istess ħin mbagħad ikollhom ċerta reqqa ta' kif jagħmlu. Eżatt. Ġejna għalkemm naħseb li l-gvern għandu rwol biex jimmitiga il-ħniżrija, ħanajdik il-kelma. Naħseb ukoll li min għandu dak il-mutur tal-intrapriża fih dik il-ħeġġa li jagħmel xi ħaġa, dak huwa qass imprezzabbli għal Malti, mhux għal Malti, għal kull pajjiż. Inti ma tridx illi min qed jaħdem biex jagħmel il-flus iġġibu qisu d-demonju u min qed jistenna l-flus il-bajtra ta' qafħalqu iġġibu qisu ir-re. Inti trid li minna jipprova jagħmel il-flus. Tajru, no problem, tagħmillu l-parametri fejn ma jistax jasal, jekk inti per każu biex tibni blokka jaħasra kull ma jmur fin-nofs naqra screening biex ma timdix kullum kien trapi, jew fejna fjena, jew kull ma jmur fin-nofs li ġib permess biex tagħmel warding. Jgħat tqammilx, ġibu l-warding. Speċjalment jekk għandek blokok ma' Malta kollha. Dak xogħol il-gvern però, issa jekk il-gvern ma jagħmilix dik l-infurzar, laqqas ma trid twaħħal fil-kuntrattur li qed jipprova jiżgiċċa, fl-aħħar mill-aħħar da flus qed jipprova jagħmel. Okej, tgħidli m'għandux kuxjenza li jipprova ma jdejqx il-ħadd ieħor, hija mal-kuxjenza sa ċertu punt tasal. Jekk inti tħares madwarek u tara li ħadd m'għandu kuxjenza, minflok m'għandek kuxjenza tispiċċa baħbuh jekk tkun l-unika wieħed li tagħmilha. Ġifieri xogħol il-gvern illi jagħmel dal-parametri. U xogħol il-gvern ma jkunx l-ewwel wieħed li jkisser dal-parametri. Jew li jiffaċilita speċ ta' ċertu żgiċċar, aġir, u anke ċertu faċilitar li jiġi minn nies li huma donors tiegħu spiex li jkollhom carte blanche jew jkollhom aċċess għal ċerti tenders li mbagħad anke li jiena frustranti jiena għandi naqra din il-ħajra xuttajt. Le, qed nipprova nara kemm xrob u qed nara li da vera niżel. Ispera li jint kont mhux jien. Qablina ta' jiena ħobbu ħafna, però one jieħodunu lura d-dar li kebżu tu ma tantx jagħmel bija, x-xorb tipo ma tantx. Le, jiena l-whisky vera nħobbu u anke jagħmel bija u apparti minn hekk inti tistaqsi l-mistoqsijiet u qed nagħmel ir-risposti ġifieri rid nkun naqra iktar luċida minni spiex.
u fil-fat jena noħodha naqrek dil-konsiderazzjoni inti l-ewwel darba li espremejta esplicitament. Jiena vera għandi tendenza li spiex ta' għalija da parti żgħir spiex ta' parti intellettwali żgħir. U koll osservajta kif xrabt il-whisky u kont pjuttost isek xi ħadd fuq Netflix li vera jiddawnja hekk f'waħda. Speċi ta' tmarrix nagħmel hekk jien. Le, not advisable jekk ma jenessa xirt nixorbu darba fil-ġimgħa parti li vera tajjeb. Tajjeb. Għandi jekk imħabba għalih dal-ostra il-komment. Biex n-ermija kienet waħda mir raġunijiet għal-fejat l-ekiva. Biex iddu. Lex, għaw atmosfera vera sabiħa l-whisky tazza. Xidit iktar. And it's as good as I sell it to be, spiex ta' dal-whisky, I'm really happy with it. Fej konna? Ija, spiex taħed li jena insomma li turtani li kolli ħafna minn daw id-dibattiti anka ma' membri parlamentari u hekk ġili spiex taħed every now and then jirċivu xi 12-minute voicemail minn Anġol Malli għedalhom xil-Madonna għamiltu b'San Vincenzo and when are you going to stop this? Ħed għamila? Ija, mela. One day I'll play a few. Ma t-xuttax titkellem fuq il-podcast. Le, jek nkun verortatu di ta' San Vincenzo rabjatni immensament għax istra. Jiena dili bejni u l-bniedem li qed jipprova jisraqni memħat, anzi il-bniedem li suppost qed iwaqqaf is-serqa qed jgħidu mhux minn hawn bro, mit-tieqa ta' wara ħalli ma jarakx. Istra, tweġġani u tweġġani aktar li naf li hemm ħbib tiegħi li qegħdin f'ċirkostanza li jistgħu jitkellmu jista' jagħmlu ċerta kwalità ta' pressure u ma jagħmluwiex. Naħseb din wertit nagħmlu naqra pawża fuqha. I mean jekk tkun qed tara ċertu affarijiet. Pereżempju għandna ċivil kbir aħna, għandna nies fiċ-ċivil, għandna ħafna minnhom, xi daw affarijiet raw. Taħseb li jista' jsir xi ħaġa se jagħmlu daw. Għax daw jekk jitkellmu ħajtilfu l-ġob. Qed tifhem, għalija, pereżempju f'ċertu pajjiżi fejn kien hemm trawmi kbar, kien hemm proċess fejn in-nies setgħu jitkellmu biex almenu jaqlawha minn fuq l-istonku b'mod anonimu, anke mingħajr konsekwenzi, imma almenu kien hemm healing process, Issa irridu jew ma rridux, naħseb għaddejna minn daqsxejn ta' trauma dal-aħħar snin, ġifieri nieħdu pereżempju il-laburisti li ħafna minnhom qalu mhux li stennejna. Avolja sar ħafna ġid, il-statement l-iktar li nisma' jien sar ħafna ġid. Imma saru ukoll li kien hemm żbalji. Nazzjonalisti mhux għalfejn ngħidu xi trauma għaddew. Għadhom? Nazzjonalisti ġal nista' xi semma malek. Ġifiri naħseb ma tkunx idea ħażina li jkun hemm ċertu proċess fejn dak li jkun jista' jgħid noħorġu minna di b'xi mod. Issa ninnota li l-President qed jagħmel ċertu sforzi laqda tan-nazzjon, eċetera. Però naħseb fuq George Vella. Let's not digress there għax it will turn into a 3-hour anti-George Vella podcast. I like him, imma naħseb li his whole angle is wrong. So, I guess enough fuq Għamilna ħafna fuq politika. Naħseb nistaw. So, the losers huma ovvjament il-fqar u ovvjament l-idea tal-fqar relativ, badni għana fuq distinzjoni li vera n-nis nishtiqom jgħamlu ta' nis li huma rent seekers li ju vera terminu li tal-limtu ma' mark ma' naħseb vera japplika, and innovators, people that actually make a shit ton of money. Tesla, fuckload of money, man. PayPal, fuckload. Imma fl-istess ħin, għalax kontribut taw l-dinja. Sorry, u nerġa' lura fuq ir-rwol tal-gvern. Il-gvern jista' jkun xprun ta' daw l-innovators, ġifieri jekk il-gvern jiena waħda mill-iktar affarijiet li nixtieq huwa li l-politiku jkollu viżjoni. Illi jgħid isma' aħna this is what we stand for. Yes. Mhux aħna għamilna s-sams u rajna li l-iktar li hemm voti hemmhekk mela aħna ħammorru hemmhekk. Le men, hemmhekk konna ħammorru waħedna minn għajrek. Għajdinna int, fej taħseb li nistgħu mmorru li hu ikbar minn fejn konna mmorru waħedna. Per każu, waħedna ħammorru f'toroq kollha karozzi. Something like
50 new cars per day. Ħammorru waħedna, m'għandekx għalfej tinċentivana biex m'għandekx għalfej tibninna t-toro, għax hemm ħammorru. Inti xogħolok li turina realtà differenti, ikbar, isbaħ, xi ħaġa li mhux se naslu għalija waħedha, li timmotivana biex naslu hemmhekk. Jiena naħseb illi dika hija daqsxejn nieqsa bħalissa inħoss jiena. Forsi għandi żball, illi ħafna mill-politika hija kalkulus. Fej l-iktar li hemm voti. Jekk jiena xogħli li kolli nies li huma b'saħħithom, ma importax, ejja ntuhom id-donuts għax dak li jridu jieklu. Ntuhom il-ħelu mhux inkunu dentisti għax kuntenti bil-ħelu. Le, aħseb fil-futur u rina elevana mid-day to day. Naħseb waħda, kif għatlek jien floating voter mandi lebda lejalta lej il-partiti, pero naħseb waħda mill-ikbar momenti ta' viżjoni kienet meta gvern qal jien lest l-inċedi is-saħħa li għandi fuq in-nazzjon Malti. Lest li nofri ruħi għal entità ikbar minni, l-Unjoni Ewropea. Inċedi s-sovranità. U ngħid illi fil-qoddim, fil-futur, il-gvernijiet Maltin ħajkollhom ikunu subservient għal xi ħaġa ikbar minnhom. Dik hija viżjoni. Tista' ma taqbilx magħha, imma hija viżjoni. Ma tifhimni, so jien ħoss li minn dawn il-big statements għandu bżonn li jkollna. Jien naħseb li naqbel ħafna meħġri jien dak li nixtieq. Jien nixtieq li nkun nista' nammira il-politiċi, speċa u hemm politiċi madwar id-dinja fl-istorja li nħares li hom u noqgħod nara l-istorja tagħhom li kienu kapaċi dan nies. Jien għandna Lincoln, Churchill, Washington, daw kienu għandna. Tista' ma taqbilx imma almenu hemm viżjoni qed tifhem hemm xi ħaġa li inti qed tivvota mhux biss abbażi ta' lejaltà. U laqqas biss għax, għamlu sondaġġ fuq il-Facebook u sabu li l-iktar li hemm voti hemmhekk. Ankax forsi dak iż-żmien ma kellhomx il-fakultà tas-sondaġġ li qabli kienet tgħinhom li ħetu rilaj ħafna iktar fuq l-immaġinazzjoni tagħhom. Però ġifieri jien riċentament kont mistieden insomma għal din l-ikla ma' xi decision makers u hekk jiena u xi ħbieb tal-qata tiegħi. Jew 4 jew kemm suppost. Għalfejn daw il-mistoqsija diffiċli. L-ewwel mistoqsija li saqsitni fallejta. U insomma ma' xi wħud li huma membri parlamentari insomma. U bdejt nipprova nifhem men. Bdejt nħares lehom. Bdejt nsimhom ma tistgħu tgħiduli titkellem kienet xi żobb għażiltu tagħmlu da xogħol tagħmlu, għalfejn tagħmluh. Speċa u fl-ebda punt ma rnexxieli nifhem x'huma l-philosophical underpinnings ta' dan nies. U meta bdejt nipprova insib is-sisien, meta bdejt nipprova nħaffer, wieħed minnhom qalli kważi b'mod kellhom akkondixxendenza f'leħnu, għalli isma' tagħmel hekk. Għalli, inti daw l-affarijiet li titkellem fuqhom inti, daw ma jrebħux l-elezzjoni ta' l-elezzjoni n-nies Flow Street, ovvjament da minn qed jisma' l-podcast jgħid dak jien kont. Però jien għamilt għax fuq din. Din ilha weda mill-80s impoġġulek il-flus fil-but. Ġifieri aħna il-gvern għalhekk irriduh. Irridu jpoġġi l-flus fil-but tal-fqir, no problem, diġà għadta dik. Imma Marija, ejja naħsbu f'xi ħaġa ikbar. U t-tweġiba tiegħi kienet dik, speċta qored, bro. Irnexxilek terbaħ l-elezzjoni u għabli terbaħ l-elezzjoni li miss, well dan u taf kif terbaħ l-elezzjoni u l-logħba taċ-ċess tal-elezzjoni taf terbaħ, imma mbagħad la darba erbaħ l-elezzjoni. Biex x'inhu l-itos tiegħek? Ġast trid terbaħ u issa minna u s-sena għamlu. Biex ta' ma tintebaħx kemmx responsabilità. Però x'opportunità għandek int biex taqbad ġensmen u tmexxih lej xefa ġdid, kollok ideat kreattivi li da ġens jifhem xi ħaġa oħra fuq l-identità tiegħu, le xejn ġest li jerbaħ lill-oħrajn, hopefully b'maġġoranza akbar minn ta' qabel ħalli mal-lumi nżidu erboħra. Taf x'inhu, taf kemmu jirrifletti mbagħad, pereżempju l-Gallup tagħmel sondaġġ ma' 98%, ġifieri prattikament id-dinja kollha. Sondaġġ rappreżentattiv. U tara kif sejrin il-ġnus.
Tajjeb? U Malta vera tmur tajjeb fil-finanzi. Tmur tajjeb ukoll fis-soċjal. Diffiċli ma tmurx tajjeb fis-soċjal u Malta kulħadd ma ġemp xulxin, tifhem. Fejn morru ħażin? Fl-obeżità, no surprise. U taf fejn iktar interessanti ferm? No sense of purpose. Very low sense of purpose. Ġifir il-Maltin, meta s-saqsijom tħossok li għandek skop f'ħajtek. Meta mqabla niġu tipo ma top 15 fej jitlu finanzi, tops, fej jitlu kif sejrin materjalment. Meta s-saqsi pratikament nis li finanzjarament sejrin tajjeb, soċjalment niddevertu, għanna problema għax niklu ħafna u ma nafux sa namlu bħajjitna. Ħaġa li rridu naħsbu fuqha. U ovvjament meta ma U terġa' lura l-ewwel mistoqsija tiegħek, x'inhu l-ġid? Il-ġid hu li tagħmel xi ħaġa bħajtek li inti tħalli lagat. Tifhem li mhux biss li tħalli l-flus fil-bank. U kol torbot ma li bdejtajt inti l-ewwel li inti ovvjament jekk m'għandekx dan is-sens ta' purpose, tal-iskop ta' ħajtek, faċli ħafna li dak l-iskop jimlijulek jew l-ikel. Biex tintelab li kien. Jon kella tispiċċa fil-priża ta' xi dottrina oħra. Fismin kien hemm il-Knisja u issa għaw il-partiti. Speċna mbagħad somewhere in between titfal il-Milan u l-Manchester United. U l-flus fuq kollox. And you kind of have this ball of vicarious existence. Għal-kemm min-nies jafu tajġifieri m'hemmx għalfejn dal-podcast biex dak li jkun jidentifika. Pereżempju dakinhar kont qiegħda. Podcast li skop ta' ħajti, sorry. Dakinhar kont qed nisma' żewġ kontratturi jitkellmu. U wieħed qallu inta dek bil-ħamim, qallu lemen, qallu palissa xogħol biss, qallu Madonna sirt isni ħanżir, qallu qas irrid ngħixek. Ġifieri deep down dak li jkun jaf illi wara ċertu ammont ta' flus ma jibqgħux ituk is-sodisfazzjon illi kienu jtuk fil-bidu. Hemm xi limitu li nafu isma' la darba intilħaqt dak l-ammont ta' flus, m'hemmx għalfejn taqla. Hemm jeżisti. Jeżistu studju li jgħidu pereżempju li f'ċertu pajjiżi 50,000 per year m'għandekx bżonn iktar minn hekk. Kemm għandi bżonn Malta? Għal Malta ma sarx dan l-istudju, però aħseb ftit John biex inti tkompli tagħmel iktar flus, se titlef il-ħin. Right, se titlef il-ħin minn affarijiet li jtuk ukoll sodisfazzjon. Fil-kastijak forsi minn proġetti artistiċi li ma jrendux flus, jew mill-familja. Ħatiġi f'sitwazzjoni fejn għandek anke aktar stress se tagħmel bil-flus. Ġifieri plus li wara li tkun qdejt ċertu bżonnijiet, x'jistgħu jkunu dar lussuża, forsi karozza lussuża l-ħafna Maltin dik hija importanti, għalija u għalik forsi mhijiex imma għal-ħafna Maltinija. Akkwistata u koll it-tfal qed imorru fl-iskola li forsi trid imorru, imbagħad se tkompli taħdem, se tkompli ġemmar, se tagħmel bihom. Ekku. Okej, tgħidli ħassiefer. Ħassiefer? Ejja, bla dubju dejjem hemm x'tagħmel bil-flus, imma hemm x'tagħmel ukoll bil-ħin. U biex tagħmel il-flus ħadd mill-ħin. Jiġifieri kif fil-klim tal-kontrattur li qatt nisma' waqt li kien qed jitkellem mal ieħor, ma trix issir ħanżir li flus biss f'ħajtek. Sawa. Jena bżu fuq, mela, it-tieni parti, t-tieni kaplitu qasnaf, jek jiġi xesat jew jiġi parti estiza tal-ewel. Mela, Malta għaddit minn dan il-rebus un bat wasal il-Covid, jiena li kont naqra fis-suq tal-propieta qabel il-Covid, diġa kont naħos naqra ta' slowdown. Kien hemm fil-fatt. Was it my perception? Le, kien hemm, kien diġà jippikja. Ġifieri kien hemm. Inti kif jaħdem is-suq? Is-suq huwa xi ħaġa meraviljuża. Ġifieri jiena minkejja li jien ġifieri nemmen ħafna fl-intervent tal-gvern, ħanamel bracket żgħir jekk ma importax. Nemmen ħafna wkoll fis-suq. Is-suq huwa dak li per każu jekk inti tħobb tikol ħobż biż-żejt, lilek itik ftira biż-żejt bellezza għal €1.50 li b'xi mod ġab it-ton li probabbilment kabruħ ximkien il-Ġappun, ġo fabbrika eduħ Finlanda b'xi mod waslet Malta. Ġablek ftira li għandha tqiq mill-Amerika li b'xi mod waslet Malta
u ħema ftira kif tħobba int. Ġablek it-tadam probabli minn Għawdex u l-konserva l-istess. Ġablek b'xi mod il-basal probabli mill-imġar. Is-suq da kollu għamilha waħdu, għadlek ftira biż-żejt li offrilek b'150 jew €2 Miraklu. li inti partat €2 worth tal-ħin tiegħek biex ġibt daw lassi kollha flimkien u kilta u ħadd sodisfa dak is-suq għamilha, mur ġib gvern jagħmililek dik, out of the question. Ekku. Ġifieri s-suq ma rridux niddisprezzaw u ngħidu li huwa just xi ħaġa ta' sfruttament. Is-suq joffri ħafna ġid lilek itik is-sodisfazzjon xrajt dik il-qmis oġbitek min jaf kemm hemm nies li ħadmu biex għamlu ilek dik il-qmis. Qed tifhem? Jiena diġà naħseb għamilt sija nħares lejn dik il-qmis u kont mejta biex nitkellem fuqha. Ma anyway, b'xi mod dik il-qmis saret u inti xrajta, jew ġibta sponsor ma nafx. Le, xrajta. Xrajta, ok, offrejt il-flus li inti ġbart bil-ħin tiegħek u partattom mal-ħin ta' ħaddieħor laqqas mistaf minnu. Min jaf qegħdin in-nies li għamluha dik il-qmis, probabbli l-Indonezja. Or anywhere, ok? White guilt u kol thrown in neck to the equation. Dak is-suq ħieles għamilha. Ok. Issa. Però il-problema tas-suq ħieles u illi in the process li jagħmel dal-affarijiet kollha għandu ċertu blind sites. Isu għami għal-fatt illi ċertu nies ġew esploitati biex għamlu lek dik il-qmis. Għami għal-fatt illi biex saret dik il-qmis min jaf kemm tafaw kimika water bodies li mhux suppost. Fat għandi raxxa. U ħadd ma ħallas għal-jom, ok? Nistet imbagħad il-konsegwenza għad ir-rax huwa mibgħut mill-mulej. Biex ma ngħidux se jiġrilek floqda tonqok wara tħol dik il-buttuna. Min jaf. Mela, is-suq joġobna. Etnej li aħna joġobna. Etnajdu li jagħmel affarijiet il-biħat li is-suq. Eżatt. Loved it. Ħanajdlek jiena l-ħadd bi preparazzjoni għal dal-programm mort nixtriq mis. U mort il-Ħamrun. Kontili biex immur nixtri mill-Ħamrun. U rajt kemmu tal-ġen is-suq meta jaħdem tajjeb. Il-Ħamrun prattikament ra illi il-popolazzjoni tiegħu inbidlet, il-profil tal-popolazzjoni tiegħu inbidlet u qed jikkejterja għal-popolazzjoni ġdida. Ħwienet huma earmarked għal-gosti ta' dil popolazzjoni ġdida. Waħdu. Ma kienx hemm xi gvern li qallu jagħmel hekk, ma kienx hemm xi royalty jew xi dittatur. Is-suq waħdu. Mela s-suq joġobna. So, issa, u jiena kommentajt l-speċa meta kont għadni fis-suq tal-proprjetà bsew qabel ta' ma faqqa COVID ġifieri, naħseb xi sena u nofs l-aħħar darba. Kont diġà taraw jagħmel. Il-bonet jippunta li lej xiex ibnieħri kbir, naf, bro, li naf ma tgħalix għall-12. Xinu? Le, l-bon mux inqasanna klab fil-fat. Lonely Nose Club. U rajna dil-slowdown, pero u bat wara l-slowdown wasal il-Covid u kollox isu mux slowdown imma kważi break totali fuq ħafna mill-industri li kellu intervjeni l-istat, eccetera, eccetera. Però nara ħafna l-Labela jgħid il-Prim Ministru Labela jgħid speċta li aħna qegħdin fuq l-adba ta' prosperità ġdida. Ekkat jgħidu li wara l-Covid ħajkun hawn boom, anka fl-Economist kien hemm artiklu ta' din in-natura. Ifhem, meta inti tippompja ħafna flus l-ekonomija kif sar bil-handouts. Qed titfa' iktar fire starters biex nerġgħu għall-metafora ta' qabel. But really there must be a consequence to giving handouts biex iddawwar l-ekonomija. Il-konsegwenza hi li tiddiplitja tnaqqas lassi li għandek fil-riserva. Però, ngħidu il-filosofija ta' Keynes hija li jekk inti titfa' l-ekonomija ħatiħu, ma jimpurtax kif titfa' jew minn fejn titfa', ma l-ekonomija ħatistartja. Jiena m'iniex daqshekk negattiva fuq se jiġri wara l-Covid, ġifieri naħseb li hawn
it was a temporary shock. Okay. U li ħajkun hawn pick-up, ġifiri tħallnila bruħna u bġisimna bil-vaċċin Okay. u naħseb li mhux sammorru ħażin. L-ittama biss li il-mod kif sammorru jekk jista' jkun ma jkunx biss lejn l-avenue finanzjarja u materjali, Sewa. imma tkun iktar lejn kwalità ta' ħajja. Għax naħseb li jixir ilna. Yes. Naħseb li wasalna f'dak l-istadju. X'ħajkunu l-fire starters din id-darba? Le, naħseb li hemm il-grants li qed jingħataw. Ġifieri dak ukoll se jgħinu. Però naħseb illi ħafna mill-intrapriżi kellhom biżejjed li jibqgħu jistennew biex jerġgħu joħorġu. Ġifieri pereżempju biex nerġa' lura l-Ħamrun, nhar il-ħadd filgħaxija nara lil dawk ir-ristoranti lesti bis-siġġijiet fuq il-mejda biex l-għada filgħodu jniżluhom. Ġifieri ready to go. Ma ninsabx daqshekk pessimista li ħanibqgħu taħta di, ġifieri. Però meta tibdejt iddiskuti l-fire starters li tsej ta' 2013, x'ismu, l ħaġa li semmejt pereżempju kienet il-kostruzzjoni li jiena ma nafx jekk hux incorrectly, però mill-analiżi konna nagħmel meta konna naħdem fis-suq tal-proprjetà, ħafna mid-demand u anka mill-ħajk li ħal prezz kienet ġejja minħabba li kienu ħafna foreign direct investment. Ħafna barranin iridu jikru. U ħafna barranin ġejjin Malta li il-pagi tagħhom kienu mhux ħafna ta' mbagħad għax inti biex tgħix fil-fantazija li daw tal-gaming taf kemm jaqilgħu mhux daqshekk ħafna iktar minn biex hekk kont tkun f'call center ma kienx xi ħaġa enormi. Però mbagħad every now and then tiltaq ma' xi CEO li jkun jaqla speċa daqs nofs il-GDP tal-pajjiż u dak taqdih mill-koxxa u tgħaddi għalih fl-erba' ta' filgħodu jekk hemm bżonn. Issa daw mhux se jerġgħu ifeġġu speċa fuq l-adba tagħna, naħseb. Le, jien naħseb jekk niffukaw ftit fuq x'qed jiġri fil-kostruzzjoni. Sewwa naħseb għandna supply kbira. Supply kbira u għada ġejja, jiġifieri għadha ma mlitx ir-reaction li hemm bżonn li jista' jkun hemm oversupply. Sa x'jiġri meta jkollok ħafna supply. Meta inti tforni ħafna biex jinbih dak b'xi mod irid jibbaxxi l-prezz. Sewa. Għax inkella ma jinbiex jekk hawn iktar supply milli hawn demand. U naħseb li preżentament hemmhekk qegħdin fil-kirjiet pereżempju qed naraw ħafna iktar nies jixtiequ li xi ħadd jikrilhom il-post li qed joffru milli hawn nies li jridu jikru. Naħa jkollu jitbaxxa l-prezz. Jibda jitbaxxa l-prezz u min qed jaħseb fejn jinvesti flusu ma jsibux daqshekk attrajenti jgħid hawnhekk nieżel il-prezz ħammur x'imkien ieħor. Mela jibda jonqos is-supply. Għax qed imur x'imkien ieħor. Kif jibda jonqos is-supply u d-demand bil-mod il-mod jibda tila, jerġa' tibda tila l-prezz. U nittamaw illi jerġa' jsib dak li nsejħulu equilibrium. Post feliċi, ha. Però m'hemm l-ebda dubju illi diġà qabel il-COVID konna qed nibdew naraw illi proprjetà u ħafna. Waqt il-COVID, ma ngħidx l-istaġna tax is-suq baqa' jbaqba għax jiġri. In-nies jekk ma jixtrux ikbar jixtru iżgħar. U dik xorta tiddawwar inti li għamilt stint fil-real estate taf, jekk in-nies mhux qed jixtru ikbar, qed jixtru iżgħar. Xi ħaġa dejjem qed iddur hemmhekk. Però naħseb illi wasal iż-żmien li nibdew naħsbu x'investimenti oħrajn nistgħu nagħmlu jekk mhux il-kostruzzjoni. Nistgħu ninvestu f'flusna. Dejjem niftakar din il-ħaġa li speċa inti tikber dejjem jgħidulek issa ġemmaħ tixtri post u jekk ikollok iktar flus taħt rasek, ara kif tagħmel u tfa fuq biċċar U s'issa ma kienx ġifieri strateġija ħażina. Very wise piece of jiena advice. xrajt l-ewwel dar tiegħi kelli forsi 22, għall-aħħar ma xrajtiex għax kieku ma kontx inkun nista' nixtri l qudiem. Ġifieri mhijiex idea ħażina, però li għandna bżonn avenues oħra fejn investu flusna naħseb hija idea tajba. U hemm xi trend ta' fejn nies qed jinvestu flushom? Proprjetà għadha king. Ġifieri n-nies xorta fil-fatt qed titella li tella li dan x'ismu l-artiklu tal-newsbook fejn jgħid record number of promise of sales registered in March. Eżatt. Dawk il-promise of sales da March ta' dis-sena xi ma narax bro minn
Iġviri, id-nis xorta għadhom għet jgħamlu Yes, għax konveni. ħanajtlek u koll. U għaw tajjeb li najt li in-nies li jiffurmaw is-suq, sija tal-beħ u sija tax-xiri, għax dan meta tnajdu ekonomija, forsi xi ħadd jimmaġina koċ euros, xi ċart, il-bagalja tal-budget, l-ekonomija mixej ħlif nies jagħmlu deċiżjonijiet. Jienu int l-ekonomija. In-nies meta tara li taqabilhom għamlu l-flus, okej? Ħajamlu bħalhom. Sawa. Ġifieri dik hija herding effect li ssir b'mod naturali. Ara dak kemm għamel flus, investa fi flett u krieħ, ħanamel bħalu. By the time li jirrealizza dak li jkun illi m'għadix viabli, it's too late. Ġiġ taħseb li daw il-xeba konveni li għamlu f'Marzu? Issa Forza jew, stikka. issa at this stage, jew ħankomplu nkabru biex dawk li jkun ħajsibu l-kirja. Ġifieri nerġgħu nibdew nattiraw il-barranin li jiġu Malta, b'xi mod inkobru l-popolazzjoni, inkabru id-demand għal-kirjiet. Jew inkella ħajsibu ruhom f'sitwazzjoni kera ħafna li ħadu loan biex jagħmlu bajtulett, il-baj jagħmluha u t-tulett m'għamluwiex. Not great. Jamlu l-bajtu li ilu konna najlu. Flok bajtu let, ċajta bla sens imma. Jena fil-fat kon nara ħafna n-nis dak iż-żmien li kont nara stramba u li qed jesponu ruhom wis tipo kienu jixtru bajtu let. Mbagħad jikruh b'dik il-kirja jiffinanzjaw bajtu let ieħor. Dik il-kirja Dik hija jiffinanzjaw exposure. bajtu let ieħor. U bdejt ngħid imma damen jekk is-suq tipo jieħu qarja fas break għal 6 xhur u inti f'6 xhur u mbagħad trid tħallas xi 4 loans li Yes, m'għandek. issa, ta' minn najdu l-banek Malta huma kawteli ħafna. Ġifi mhux sejtuk overexposure, għandna reputazzjoni ta' banking sector li huwa kaut. Ġifi hopefully that kind of financial crisis li ġrat postijiet oħra where it bottoms out u tispiċċa b'xej ma tiġrix. Però jista' jkun illi dak it-tip ta' liħ li stennejt li ħatamel mill-bajtulett, jekk għamilt il-baj u ma bilx-tulett, mhux se fendi. U l-ewwel ma rispondejniex eżatt, ma nafx hekk hemmx risposta biex ta' hemm trend ta' fejn nies issa jinvestu mill-proprjetà. M'għandix dik l-informazzjoni, però għajn niddiskutuha flimkien. Fejn tista' tinvesti? Jien qed nirċievi ħafna messaġġi u anke Dan huwa ħin opportun biex titkellem fuq l-sponsors, John. Ija, sewwa. Mela, tistgħu tinvestu f'karozza. Le, nibqgħu naqra ma' suġġett u mbagħad ngħandu għal fejn jistgħu jonfquhom dawk il-flus kollha li se jagħmlu. Reċentament qed nirċievi ħafna messaġġi fuq daw il-cryptocurrencies, eċetera, li ma nafx xejn dwarhom. Asjenta, qatt ma tħalt fiha. Però stranament, il-ġimgħa l-oħra investejt 300 euro fuq coin jisimha Ethereum u f'tem ta' ġimgħa mill 50 euro spiex ta' fuq daw 300 euro, which is like a ridiculous return on investment. Ta' fejn hemm pereżempju xi ħaġa li naf fi żgur li solar panels dejjem ituk return on investment ħafna aħjar jekk ikollok il-kapaċità li tinvesti fihom. Ija, huwa return on investment tajjeb ħafna. Ħajdlek oħra. Ma fej, ġviri x'tagħmel tixtri biċ-ċart. Jew fuq il-bejt jekk ikollok il-kapaċità li jekk għandek bejt. Ħanajdlek oħra li hija interessanti ħafna u sikwit ninsewa. Tista' tinvesti f'saħħtek. Tista' tinvesti f'health insurance. Tista' tinvesti fl-edukazzjoni. Tista' tinvesti fil-familja. Mhux bil-fors inti flusek tinvestihom. Biex ituk iktar flus. Biex ituk iktar flus. Tajt inti. Per eżempju, tinvesti li inti se tajt ħansib personal trainer u tkun qed tinvesti f'saħħa aħjar fil-futur. Sewa. Pause to think about it. Tista' jew tinvesti fil-flus biex il-qudiem ikollok iktar flus ħalli tonfoqhom biex iġġib ruħek f'sitwazzjoni ta' ħajja aħjar. Jew inkella tinvesti dritt f'sitwazzjoni ta' ħajja aħjar fil-futur. Ġifieri tinvesti fl-edukazzjoni tiegħek, tinvesti fik innifsek, tinvesti fis-saħħa, eċċetera. Alright. Ġifieri qed mor lura speċjal l-idea wiesa ta' x'inhu l-ġid li speċjal mor lil
li l-mur li l-en mill-flus. Pero min għadu għet jibda fid-dinja spiex ta' jiena men ħafna spiex b'dil-ġerarkija li jinti bdejt titkellem biha l-ewwel dwar l-ewwel li spiex ta' l-ewwel trid tilħaq spiex ċertu għanijiet. Kemm dal-film, ma tantx ġobni l-film, ma spiex għal-konċett ġobni Eat, Pray, Love. So, bażikament jgħidlek li inti Eat, Pray, Love li qed jgħidlek li inti l-ewwel trid biex taqdir tiġid bażi tiegħek, tkun kapaċi tiekol. Mbagħad praise like tkun kapaċi tkun miegħek innifsek u spiex ta' tkun komdu bik innifsek u mbagħad minn hemmhekk you love. Right, you can go into communion with someone else. Jiġifieri xorta spiex ta' naħseb hemm ħafna nies li qed jibdew id-dinja ġew li forsi l-aħħar boom ekonomiku ma gawdejux minnu irdu jaraw se jagħmlu finanzjarjament. Ġieri naħseb xorta hemm il-bżonn ta' nies li jifmu kif se jkatru l-flus tagħhom b'mod li jkunu tal-inqas ikollhom a sense of security, ma jkollhomx ħafna anseta fuq il-ġejjien. Imma l-mod kif daw tindirizzhom mhux billi tkabbar l-ekonomija as a whole. Daw trid tagħmel policy intenzjonata ħalli tara kif se tagħmel biex nies li jew m'għandhom xogħol jew m'għandhomx biżejjed paga jitilgħu fuq is-sellun u jsibu saqajhom. Can you elaborate on such policies? U per eżempju li inti tagħmel retraining ta' ċertu nies, li inti tagħmel lifelong learning, li inti tagħmel is-social policy tiegħek mhux b'tali mod li jiġi jaqbillek li tibqa' tieħu l-benefiċċji, ma b'tali mod li jiġi jaqbillek li inti tikber. Hija komplessa ħafna drabi meta inti għandek il-faqar għandek ukoll problemi soċjali. Imma għandna ġifieri esperti fil-problemi soċjali li jafu jiggwidaw il-governanza u l-politika b'tali mod li nindirizzawhom direttament. Din hija answer ġenerali għal kull mistoqsija li tista' tagħmilli. Sewa. Kull ħaġa li tista' tistaqsini biex inti tara fejn għandek tmur. L-ewwel ħares lejn l-evidenza. M'għandekx għalfejn tivvinta, kważi kull mistoqsija li hawn fid-dinja xi ħadd tagħmel riċerka fuqha. Jekk ma millix hawn Malta mela barra minn Malta. Ibda minn hemm. Tieni pass, jekk ħadd tagħmel politika, mhux tagħmilha u mbagħad tara, assessja x'jistgħu jkunu l-impatti, x'jista' jmur ħażin. Anke jekk iskomda għalik, anke jekk inti vera strakkanit li tagħmilha di, qaf minuta, assessja fejn x'jista' jmur ħażin. Għamel focus group, għamel sondaġġ, għamel forecast, għamel literature review ta' x'għamel ħaddieħor, mhux taqbad u tfattar mbagħad jekk ma ġietx tajba. Le, ġifieri jiena ir-risposta tiegħi għal di idea tajba, ma nafx, ħares lejn l-evidenza u ħassiba r-risposta. Però mbagħad mur lura l-idea ta' sondaġġi minflok l-evidenza. Le, is-sondaġġ mhux biex inti tara kemm popolari. Le, naf, le, ma għawħut li flok jazlu jħarsu lej l-evidenza, jazlu jħarsu lej s-sondaġġ. Kemmi popolari. Eżatt. Jiena nefhem li politiku jrid jara kemm ħatkun popolari, għax fl-aħħar mill-aħħar ir-rwol ta' politiku li jiġi elett, inkella mhux se jkun politiku xejn. U nifhem li jrid jara isma' jekk jien noħroġ bil-proposta fantastika. Ħatiswi li elezzjoni. Imma jekk tara li ħatiswilek elezzjoni, m'hemmx għalfejn tieqafhem u tgħid ma mhux se nagħmilha. Le, ara kif ħassib mod biex il-viżjoni tiegħek Dbieħħa. Twassala. Mhux terġa' taqa' lura għall-viżjoni l-iktar medjokri u baxxa. Naraw kif ħanamlu iktar flus. Jekk inti għandek viżjoni, ħankun forsi boring, jekk inti għandek viżjoni li kulħadd għandu jkollu snienu b'saħħithom. Tmur tbieħ il-viżjoni u tajt li ħadd ma jrid imur għand id-dentist. Mela ġbin taf x'nagħmlu fl-azzjoni li jmiss inqasmu l-ħelu għax dik li jridu n-nies. Le, xogħolok hu ibni soċjetà kritika li se tkun trid id-dentist minkejja l-fatt li inti short term ħadbaqti. That's part of the philosophical underpinnings biex ta' jien naħseb li ħafna mill-problemi il-politiċi ħarsu lehom b'mod pjuttost estetiku u superficiali and they never really get to the why they're taking certain actions. But as a consequence biex ta' tispiċċa għazba ċaċa marri biex ta' Mela,
Il-Bone kitib li roly-poly, which apparently is a viable... Ma di ġet tkellimni fil-pilot, jew reċentament, l-oħra, tqassam il-Fury għal Mother's Day, xisima. But yeah, that's apparently a viable political proposition. Mela, dan il-podcast miġjub lilkom il-main sponsor tagħna li huma l-Orange Man li qed jgħinu l-xebanis jaqtaw il-vizzju ta' tipip. Itlu fuq il-website tagħhom orangeman.store biex isibu soluzzjonijiet varji skont il-preferenzi u l-bżonnijiet tagħkom. Tinsewx intom tagħmlu checkout kemm tikbu John Malija, caps locks mingħajr spazju biex tieħdu skont 20% fuq l-ewwel xija tagħkom. Ir-risq. Mela, aħna għandna pajjiż hawnhekk. Fost li żar pajjiżi tad-dinja. Bil-kemm tista' tgħidlu pajjiż farka. Għalkemm aħna fil-mapep tagħna dejjem inqedu l-Malta fin-nofs. U mbagħad naraw il-kumplament tad-dinja isa mdawra mal-Malta, fil-verità m'aħna xejn, vera pajjiż żgħir. U f'dal pajjiż żgħir għandna numru eżaġerat ta' karozzi, għandna karozzi daqs kemm għandna nies prattikament. U dejjem jiżdiedu. Kif tikkontrasta mal-bqija tad-dinja dil ħaġa? Above and beyond. Kings, winners. Okay? Fissija cars per capita, ġifir minn ras għal-ras, u l-iktar cars per kilometer. Kings, tops. Fost il-gbar. Ironikament, għax hija vera pajjiż żgħar fej ġifiri meta wieħed jaraħ fuq il-mappa jgħid nista' nimxi kullum kien. U fil-verità tista' timxi kullum kien jekk tipprova tasal. Tista' tlif li m'hemmx bankini. At what point ħanibdew nitkellmu bis-serjetà fuq kif dal-pajjiż nistgħu nagħmluh inqas dipendenti fuq il-karozza. Fejn il-viżjoni, nitkellmu fuqha ta' ma nagħmluhiex imma. Fejn il-viżjoni li nagħtu l-libertà lil Malti li jista' jimxi minn Taslima san Naxxar li by the way m'hemmx bot. Jew minn Naxxar sal-Gargur. In-Naxxar għandhom il-ħwienet, il-Gargur għandhom il-wiet. Hemm forsi 20 minuta mixi biex tasal minn post tal-ieħor, imma bankina m'hemmx biex tasal mingħajr ma tirriskja ħajtek. Kif se nagħmlu biex nibdew npoġġu di fuq l-aġenda? Inti għamilt ħabta tippromovi ħafna il-rota. Il-rota, niftakar. Fiex qiegħda dik. Bażikament irrealizzajt li qed naħli ħafna ħin fil-karozza, qed niddejaq ħafna fil-karozza, plus irrealizzajt li hemm bżonn nagħmel iktar eżerċizzju, put two and two together u bdejt indur bir-rota. Però tant u għad ndur bir-rota, però minn mindu ħadd id-deċiżjoni sal-lum, iktar marru lura l-affarijiet, vera li saru l-bicycle lanes, u tarom, naħseb kulħadd jarhom. Imma bicycle lane. U maqut li jew Għax jekk inti bicycle lane tibda u tispiċċa, bażikament issa għamilt pista tal-bumping cars, iddur fija mhux biex tasal minn post tal-ieħor, inti l-bicycle lane trida li tkun continuous, mhux f'daqqa waħda sibt ruħek f'nofs it-traffic. Jew f'daqqa waħda fil-bicycle lane stess sibt tarblu f'nofsok, jew sibt il-karozzi parkjati fuqha. Jiena meta ċettajt li niġi għal dal-podcast u inti għat li speċi ta' hemm possibilità ta' exposure, mela jien ħanamilha din l-exposure. Hemm bżonn nibdew naħsbu f'pajjiż illi minkejja li nħobbu ħafna l-karozzi, nibdew naħsbu fil-possibilità li forsi nistgħu nimxuha. Li forsi xi kultant nistgħu naqbdu l-bass. Mhux li ċċedi l-karozza, żomma l-karozza, ħsila kull nhar ta' ħadd jekk trid. Imlija bl-eruq xniexel. Imma jekk jista' jkun ċertu modi li nistgħu nimxuhom jew morru bil-bass jew bir-rota, tuna ċans nagħmluha. Jiena wkoll naħseb hemm bżonn ta' naqgħad qassim tal-traffiku, pereżempju niftakar meta konna noqgħod Londra, konna nara delivery trucks kollha tipo fis-sija ta' filgħodu, jitfaċċaw il-hotel fis-sija ta' filgħodu, ħottu mbagħad jiġi ta' waraj fis-sija u nofs, u speċi ta' deliveries apparentament kien iridu jsiru bej is-sija ta' filgħodu l-5 ta' filgħodu. Allura inti m'għandekx dawk it-trakkiet iduru. Aħna għadna fl-istadju naiv li naħsbu li l-mod kif tqassam l-riżorsa skarsa li għandna hija biss fiżikament. Għadna ma bdejniex naħsbu li tista' tqassam il-ħin ukoll. Temporalment ukoll. Per eżempju, meta inti tagħmel żona pedestrianized, mhux għalfejn tkun pedestrianized dejjem. Jew dejjem għall-karozza jew dejjem le, tista' tkun pedestrianized fil-weekend, per eżempju. Tista' inti ċertu
ċertu Namlu restrizzjonijiet. ftit meta per eżempju meta jarmaw is-suq tal-Mosta, mbagħad għandek is-suq fejn Ngħidlek ta' fejn nagħmluha fil-festi. Il-festi. Għad-disinier podejjem. Eżatt. Le, bla dubju, u ankax is-sondaġġ juri li għall-aħħar misselhom il-festi, għax kollok rebus biex ta' fuq dik fil-fatt biex tal-ammont ta' flus li nippumpjaw anka bħala Ministeru tal-Kultura fil-festi. Huwa numru sinifikanti biex għal-Maltin iħobbu l-festi. U mhux ta' min jieqaf għal-moment u jgħid li fil-fatt minkejja l-fatt li ma nħobbx l-istorbju tal-mortali, eċetera, però l-festi jagħmlu jżidu l-ġid, ġifieri jżidu l-aspett komunitarju, jagħtu sens ta' skop, joffru l-kultura għal ħafna nies li m'għandhomx mezzi oħra, ġifieri jagħmlu ħafna ġid. Jiena għamilt ċertu studji fuq il-ġid li joffru l-festi u fost iż-żgħażagħ pereżempju issib illi minnu akkanitu involut fil-festi it actually tagħmel differenza fil-kwalità ta' ħajja tagħhom. Le, nista' nimmaġni fin niftakar pereżempju tmur il-każin tal-banda u tara għandna xi 30 żagħżugħ kollha hemmhekk bl-istrument biex iddaw. Għart minn kelli ma kellhom xi ħoss ta' barra minn hawn. Però kienu tal-inqas qed ikollhom introduzzjoni għall-istrument, għall-kurunetta, għat-tambur. U toffri ħafna sens ta' skop, ġifieri l-festa tagħmel ħafna affarijiet, il-komunità, l-arti, l-iskop, il-volontarjat, dik ħaġa oħra. Kemm ninsew kemm il-volontarjat iżid il-ġid mhux biss minn irċevih, dik ovvja. F'min qed jagħtih. Kemm saru studju, kemm tagħtik sens ta' skop meta inti tagħmel il-volontarjat. Naħseb is-sens ta' komunità huwa fost ġifieri naħseb huwa fost l-iktar faċli li Malta ikollna għax minħabba kif bdejtajt inti għaw rubija kbira bejnietna. U kemm hu sabiħ, kemm itik, kemm meta tħossok istra hekk ta' kontribut ma' grupp nies li għandhom l-istess għan u mbagħad lan tilħuh, anke jekk lan ma tilħux u mbagħad tistgħu tgħidu tibku flimkien u għax ma rnexxilniex biex ta' Sar studju John fej ipprovaw jaraw l-Ingilterra. Jekk kellhom jagħtu parir lill-gvern kif il-gvern jista' l-iktar li jżid il-ġid fis-soċjetà. X'inhuma l-issues li l-gvern irid jafas fuqhom li mhuwiex jafas fuqhom? Waħda minnhom kienet il-volontarjat. Il-gvern irid jgħin biex jieħu iktar il-volontarjat, mhux għal min qed jirċievi imma għal min qed jagħti. Interessanti. L-gvern iżid l-edukazzjoni kontinwa, ġifiri fost il-kbar, sense of purpose, etc. Li jżid l-arfin tal-emozjonijiet, mindfulness u dan l-affarijiet. Saħħa, ġifiri li jenfasizza ħafna iktar fuq is-saħħa sija preventive u sija x'inhi l-opposta preventive? Curative? Prevention is better than cure. Insomma, sija fis-servizzi tas-saħħa u sija Curation il-mużika. u sija biex dak li jkun jibqa' b'saħħtu. U x'kien hemm iktar u eżerċizzju. Jiġifieri daw kienu rekomandazzjonijiet li l-gvern għandu jagħmel ħafna iktar enfasi biex in-nies jagħmlu l-isport. Xi ħaġa li qed naraw wisq minnha u Malta hemm bżonn iktar biex in-nies jagħmlu l-volontarjat, jibqgħu jitalmu, eċetera, eċetera. Però l-kultura tal-sport naraw improvement, ġifiri, jimmin dejjem kont pjuttost metla tal-sport, kon nilab xi ħaġa meta kont żarna bil-basketball, mbagħad għamilt tit-gym, tit-boxing. Però fetħu ħafna iktar gyms, per eżempju, meta kont żgħirien, speċjal għażla hija ħafna iktar wiesa. Hemm ħafna iktar konkurrenza, u hemm ħafna u anke pereżempju meta kont żgħir predominament biex ta' inti futbol ħatilab. Illum il-ġurnata tant hemm firxa wiesa ta' sport. Narana mill-lat ta' kultura sportiva sejr il-qoddim, ma b'xi mod bqajna ħoxnin, ma nafx eżatt x'qed nagħmlu. Għandek xi raġuni għaliha? Meka ħaġa li nista' nirrispondik għal di l-pastizzi. U forsi l-ħobż biż-żejt. Ma nafx m'għamilx studju fuq Ġon imma vera. B'xi mod.
b'ximot. Ma nafx. Imma l-Prim Ministru bodybuilder għal-menu. Eżatt, ġviri suppost huwa l-ideal tagħna. U dak Bertu hekk kien trejja bħali niftakru. Il-gargur. Il-gargur. Il-gargur nqalaw ħafna. Jaw, speċta dak il-ġim ta' Bertu fil-fatt għadu kif kelmuni tal-Laven Malta biex namlu xi dokumentarju żgħir fuq Bertu's ġim, għax hemmhekk hemm l-istejjer, hemmhekk ħarġu hemmhekk li kellu tal-ġen speċa hemmhekk tasal fis-7 ta' filgħodu. Nasbti darba li qed nitkellmu fuq Bertu f'dal programm. Tasal hemm fis-7 ta' filgħodu jiftaħlek li żnaj it-tielet darba. U qisu każin bil-weights. Tifhem? U mingħajr alkohol, ma bil-kafe, u ktasal. U kulħadd hekk falenija waħda. Ġit kafe? Stixa u kolla d-nija, stixa minu il-bummer li ħajt, ija, tipo kollo frejni il-kafe, mbatt tiġi vera awkward, dek, mbatt kullħat jħorċi 25 cents ti jomlu, u jħu il-kafe. Pero, kafe, ġifiri, kafe, instant coffee, ek spiexta bil-boiler, ek, bħalta xufi l-istess ugwali. Umbat emmek, u inti u hemm ħafna sens ta' komunità, per eżempju, hemm din l-idea ħafna li per eżempju l-Ingilterra ma tantx kien hemm ta' teeny set. Ġifieri biex ta' ħanamel xi ħaġa naqra tqila, kultant hemm element ta' protagonizmu, nixtieq nurik li ħanamel xi ħaġa naqra tqila. Tista' tiġi it-teeny set, ġifieri toqgħod warajja u tara li il-weight mus se toqtolni, per eżempju. Però fl-istess ħin hemm ukoll spiex ta' l-idea ta' għandi 100 kilo bench press hawnhekk. Issa tista' tot kemm il-darba ħantellaħħa u nniżilha minn fuq sidriek jogħġbok. Però we guys it under the kind of health and safety act. Għalkemm darba kważi mitt, darba kważi mitt taħt decline bench press u jekk Robert li salvali ħajti, dak kont qiegħed ġo ġim Buġibba ġo hotel, Soreda hotel. U l-ġim kien qed jalaq u jien wasal tard. U għatlu, ħanetrenja, kont vera fissat, dak iż-żmien kont vera fissat, u ma stajx naqbes il-workout u hekk. U qbad, u tfajt taħt id-decline bench press tal-Smith machine, ma nipprova nispjegalek x'inhi Smith machine. Bażikament hija il-bar li inti tagħmel bench press biha, però tkun maqbuda ma isu żewġ pilastri u it can't move forwards or backwards. Just goes up and down. Ara jekk tħares lura dik jara. Sewa, il-bar ma tinqalax minn dan it-traġit vertikali. Sewa. U insomma, kulħadd kienet l-oħrajn li kienu qed jitrejjaw kienu kollha qegħdin fix-shower li kien il-bot kien fil-qiegħ tal-ġim. Tammen kien il-ġim kienet jisbarazza u kienet jaħsel ix-showers li kienu n-naħa l-oħra. Insomma, jiena mbagħad nitrejja malaj biex fi kwartan lest il-workout u intfajt taħt id-decline biex u minnhom marmajta b'xi 60 kilo fuq kull naħa biex naġel ukoll. Nizzilt l-ewwel waħda u ħassejta pjuttost faċli. Mbagħad it-tieni waħda niżzilt hekk u ma nistax naqlaħħa u ma nistax naqlaħħa. U l-ewwel għaddit dexa ta' biża' minn ġo fija, għax ovvjament, all right bro, issa għandek 140 kilo għax int għandek 60 u l-bar fuq sidrek qed jafsulek sidrek u qed jonqoslok l-ossiġnu. U inti iktar ma jonqoslok l-ossiġnu, iktar tibda tirsisti, iktar ma tirsisti, iktar qed taħli ossiġnu. So you're basically suffocating. Fl-istess ħin daħalna dal-maċoizmu maskili li ma rridx naqbad ngħajjat u speċta, għejnuni. U imma beda dil-ħin ġifieri 10 sekondi naħseb deru minnaf nofsi, whatever, I was really worried. Mbagħad minnhom x'in vera ħassejt nil-ħamut u għat bro, int fadallek ġismek l-axħar ftit arja biex tajja tal-lajnuna, għaxin kella ħaddadi, għax jien kontet nirrezistija, pero as soon as I was going to stop resisting, this thing was going to cave my chest u tifqal il-kaxxa ta' sidri. Somma, u bat najjat, bat nidaj fil-verta, which was the worst option in the world, għax kieku mit, tlaqt mid-dinja, nidaj nasal qoddim San Pietro, tipo, that way, bro. Imma sema d-dawa tiegħi ħareġ jiġri Robert. Robert, le, mhux Rabela, le. Robert, sejx kun jom, ma
U għet minn sponsors tajta u koll tini il-proteins ta' Protein Malta. U salva li ħajti. Umbat bilt litwal bewla ta' ħajti. Ma nafx minn fej kontet nistorja mal-bewla inkredibli li tlaqt f'dak il-loki kien, naspet nkun grafiku żejjed. Mela, inti taħseb l-G u l-GDP, let's fucking move swiftly. Sorry, go on tangents. Lady HD, minti taħseb drajtni, Mary, ju. Le, għed prova niftakar minn fej beda dal-argument. U kif spiċċa fit-toilet. It was quite elaborate sa' kem wasal nemmek. Sens ta' komunità. L-improvement, l-sport, u sens ta' komunità. Li naħseb li speċa u iktar aċċess għal sport u iktar nis li għamlu sport ma bxin bort xorta 20. Biex jien għandi. La qabel ma faqqet il-COVID kien hemm statistika vera ħelwa li by far l-iktar attività li jħobbu jagħmlu l-Maltin fil-ħin rekreattiv tagħhom by far jieklu. Istra. Fir-ristoranti. Jiena għana għafit ma taħħed il-ħagġa ġifiri. Naħseb inbidlu ftit, naħseb dis-sena tat ftit lok biex ikonna vizzi ġodda. Ekku. Finis jimxu fil-kampanja ħafna iktar mill-li kont tara qabel. U picnicking. U jiklu għan xurxin minn flok ma jiklu fil-ristoranti. Might as well dik il-propieta kollha li qed nixtru nużawha speċi. Fuq il-propieta pubblika, per eżempju, tal-kampanja, bdejt tibni di kas vera interessanti li inti meta tirvina propieta pubblika jew ti għal-ħadd ieħor biċ-ċiċri u whatever, il-minu diġà fqir f'dak il-każ vera ħadd faqru iktar. Żgur. Għax inti bħala bniedem għandek klassi privati tiegħek, dawk tiegħek, okay? Your private wealth. Flus il-bank, xi dar jew iktar minn waħda li writt, etc. Mbagħad għandek klassi pubbliċi tan-nazzjon li inti parti minnhom ukoll, li inti tista' tmur passiġġata fil-wied, tista' tmur il-baħar, tista' tmur fil-bajja jew tista' tmur passiġġata fir-raħal, whatever, okay? Dawk tiegħek ukoll. U dawk meta jeħdu għamlok ikunu ħadulek parti mill-wirt tiegħek. Avolja ma tistax tmur is-sarfu jew tbiegħu ma xorta qed gawdi għandek isu l-użufrutt tiegħu. Okay, għanifmuha b'dak il-mod. Issa immaġina minn m'għandux proprjetà privata. Immaġina minn m'għandux fejn isifer, m'għandux il-jott, m'għandux il-villeġġatura. Li għalih importanti ħafna li jkollu aċċess għall-kampanja u għall-bajja, għax ma jistax imur fil-beach concession. Meta inti taħodlu dak qed faqru iktar. Mela meta aħna nipprivatizzaw jew meta aħna imbijaw anke jekk imbijaw bil-wirt bil-prezz tas-suq, ħseb wara meta nbijaw biċ-ċiċri. Li qatt ma tiġri di. Qed nieħdu mill-ġid komuni u ntuħ lill-privat. U b'dak il-mod qed infaqru iktar lil minnu fqir. Imma hemm x'ismu hawn mer fej hemm momenti fejn taqbel mal-privatizzazzjoni. Ija. Xemm affarijiet li taħseb per eżempju, meta inti tagħti per eżempju biċ-ċart u tgħidilhom ħares dieħu ħsieba. Mhux għal dejjem ta' dejjem, għandek per eżempju 10 snin. Dawn huma l-kondizzjonijiet A, B, C, D, E, whatever. Il-privat f'dak il-każ jagħmel il-ġid għax hemm l-inċentiv. ħajaħdem aħjar iktar effiċenti mill-gvern. Hemm xi mument fl-istorja Maltija li ġraddi? Per eżempju, hemm ċertu beach concessions li tara li l-bajja tinżamm iktar nadifa u li hija aċċessibbli wkoll. Ġifieri mhijiex infurzata li inti ma tistax tidħol. U f'dak il-każ tibda tara li forsi sar ċertu ġid illi ingħatat ċertu konċessjoni. Per eżempju, ma naqbilx ma x'qed isir fihom imma il-fatt li roundabouts ta' Malta mhux ingħataw ir-roundabouts imma hemm arranġament illi aġenzija privata tieħu ħsieb x'isir fir-roundabouts, right? Ir-roundabouts ta' Malta huma sbieħ ħafna
So jien Sewa. personalment naħseb illi dak li jinżera fil-roundabouts għandu jkun indiġenu, għandu jkun b'tali mod li m'għandux bżonn ħafna ilma, ħafna tisqija, eċetera. Imma l-fatt li inti għandek kontrattur privat li qed joħsiebhom ħajmorru aħjar milli kieku għandek iċ-ċivil. Mux qed naf, fis-sens li, per eżempju, roundabout m'hemmx xi profit incentive, per eżempju. Le, għalhekk hemm bżonn li l-gvern jiffinanzjahom u mbagħad bil-finanzi tal-gvern jidħol il-privat biex jieħu l-finanzi u jagħmel ix-xogħol. Imma fej il-privat huwa aħjar f'dan il-każ, ma jistax irawhem erba' żgħażagħ li jieħdu ħsieb ir-roundabout, tihom paga tajba. Jista. Jagħmlu dal-affarijiet li qed tajt. Jista. Imma il-gvern għandu reputazzjoni u rekord, mhux ta' Malta biss, gvernijiet madwar id-dinja, li ma jkunx effiċenti. Għalfej jasal f'dan il-punt. Għaliex inti meta għandek fil-privat għandek l-interess li tagħmel il-profit, li tnaqqas il-kost, li tagħmel il-revenues, etc. Mentri fiċ-ċivil, jekk il-paga dieħla tagħmel x'tagħmel, m'għandekx għalfejn toqgħod teħħes ilja biex tilħaq l-iktar punt effiċenti fejn tifranka l-flus u tagħmel il-ġid. Imma fiċ-ċert li hemm tipo KPIs li inti tilħaq biex iżżomm xogħolok. Iva. Jew impossibbli li titkeċċa miċ-ċivil. Dik oħra, eżatt. Ġifieri inti li inti ma tilħaqx il-KPI. Strikes gravi. Ġifieri kważi ċ-ċivil iġib ruħu bħala buffer b'tali mod li tant huwa stabbli, tant se nissa jibqgħu jaqalgħu il-paga no matter what, li jista' mhux ikollok pandemija, ineffiċenza, xorta jibqgħu jaqalgħu il-paga. U dik tibqa' ddawwar l-ekonomija. Ma gvern jintuża ħafna bħal-odda politika. Bħal-odda politika, le li hija vera għar ġifieri, għax inti mhux tal-li jiena nuża r-riżorsi tal-istat biex intik xogħol ħalli inti ttini il-vot, tal-li inti dak ix-xogħol ħattu ad eternum. U anke jekk tagħmel xogħol di merda, ħatibqa' tirkeb fuq dari. U jista' jkun li tkun ħadd post ħadd ieħor li jista' jagħmel dak ix-xogħol vera tajjeb. Ġifieri hemm lok fejn wieħed jista' jaħseb li ċ-ċivil jista' jsir iżgħar biex is-xogħol isir mill-privat b'mod iktar effiċenti, m'iniex kontrija dik jiena. Imbagħad wieħed jista' jidħol fil-kwistjoni ta' kif jingħataw it-tenders, kif jintażlu l-aħjar privat, liema parametri jagħmluhom il-kundizzjonijiet biex il-privat ma jagħmilx biss dak li jaqbillu, ma jagħmel dak li hu taġi tal-poplu, għan-nazzjon, etc. So forsi at this point ħadd tistaqsi tipo ma jekk il-gvern mhix iġiba żewġ u s-suq ukoll għandu ċert speċi ta' ċertu limitazzjonijiet tiegħu. Eżatt. Hopeless. Eżatt, kif ħansibu kompromess feliċi għal kulħadd. Eżatt. So, naħseb jiena number one diġatta illi jekk jista' jkun ma żommx wisq poter fil-gvern imma tqasmu l-poter ta' tiftit l-Unjoni Ewropea u ftit il-Kunsilli Lokali li aħna u Malta vera tajnihom ftit poter il-Kunsilli Lokali. Nistgħu intuhom iktar. Naturalment bitħejjija li għandhom bżonn biex jużaw dan il-poteri, ma memx għalfejn. Kieku inti, what kind of power would you divest to per eżempju l-immaniġjar tat-toroq, per eżempju l-bankini, per eżempju li iktar jistaw jkollhom sej jekk jagħtux permessi jew le meta ċertu żvilupp ikun qed isir. Tifhem, intihom iktar kieku nippreparahom imma ntihom iktar. Il-gvern jista' jagħti wkoll iktar poter l-Unjoni Ewropea biex ma jkunx kollu fidu dik diġà saret aw Malta. Ir-rwol ta' kwalità ta' seta' għandu biex ta' l-Unjoni Ewropea ħafna, ħanajdlek biss fl-ambitu tal-ambjent. Iktar minn 200 liġi kellna ndaħlu aw Malta. Rivoluzzjoni sħiħa. Imma minn kelli daħlu Iran sip li Malta li xu dejjem tkun l-enforcement. Ija, ma ħanajdlek għalmenu, John, records qed inżommu, id-dejta nafu x'inhi, kif sejrin nafu, ma tistax taħbihom dal-affarijiet iktar. L-Unjoni Ewropea telfet ħafna seta ta' kif tista' tinforza fuq il-pajjiżi għal raġunijiet politiċi wkoll, imma jiġi l-moment when there will be a reckoning. Ġifiri konna najdu isma, hawnhekk mhux sejrin tajjeb biżejjed ħajkonna naraw x'sa nagħmlu. Parti mir-raġuni għaliex hemm daqshekk enfasi li rridu nbidlu l-flotta tal-karozzi minn dawk li jiddependu fuq il-petrol u d-diesel
u dawk li jiddependu iktar fuq id-dawl, Elettriku, fuq is-solar u fuq renewables u rechargeables, hija minħabba l-pressjoni tal-Unjoni Ewropea. Right? In any case, il-puntu x'nistgħu nagħmlu biex ma naqgħux la fit-toqba ta' x'jagħmel ħażin il-gvern, laqqas fit-toqba ta' x'jagħmel ħażin is-suq. Mela nqasmu l-poter, number 1. Iktar saħħa lis-soċjetà ċivili u lill-medja. Iktar saħħa lill-volontarjat. Note, il-volontarjat darbtej jissemma u għandna x'jagħmel il-ġid fis-soċjetà direttament u tu għax joffri soluzzjoni biex innaqsu l-poter tal-gvernu tas-suq. Right? U Tinina aktar ekstra ideat prattiċi fuq għadi tal-volontarjat. Per eżempju, kemm jista' jkun il-liġijiet ma tagħmilx b'tali mod li tissoffokaħ il-volontarjat. Riċentament kien hemm xi kwistjoni ma segwejtix? Kien hemm milli l-liġijiet saru ħafna iktar drakonjani, naħseb jiena ħajkun hemm ġifieri dana il-mod kif tevolvi ħaġa dejjem tibda x'imkien hawn. U mbagħad ikun hemm swing għall-aħħar ta' rivoluzzjoni lejn hawnhekk u mbagħad b'xi mod insibu l-bilanċ fin-nofs. U naħseb li dak li ġi propost u attwalment qed jiġi implementat fil-każ tal-volontarjat huwa drakonjan wisq. Ġifieri In what terms? X'inhu x'qed jiġi propost? tkun fuq il-bord ta' NGO tipprovdi l-kondotta, tur il-kondotta tal-pulizija, ħafna paperwork, insomma, eccetera, eccetera. Ma jfissirx li m'hemmx bżonn regolamenti, imma qastrit minnejja tmur għal-maħruqa. U din ara ħafna. Per eżempju tal-kondotta, ma nafx, tipo, u kondotta trid tkun bil-fors nadifa, jew sempliċement trid tipprovdija. Issa, però tinti trid tqis, John, met inti tkun politiku trid tipprovdi l-kondotta, met inti tkollok business daqs dinja u timpjega 400 persuna. F'liema kondizzjoni mbagħad sta għal-liġijiet li jiddeterminaw titturi l-kondotta. Ġifieri, inti trid tqisu mhux in an absolute way, trid tqisu fl-ambitu relattivament ma x'qed jiġri postijiet oħra. Tifhem? U għaw ħafna nis, per eżempju, Gail Debon u ġilli għalt li, pero għatma, I never really pursued it to any depth, li l-kondotta fija nfisa hija xi kwalità ta' mażra li ma tħallix lil dak li jkun jiġġeddet. Fija nfisa ħseb wara li kollok biex taġġiba għax-xogħol u għal-ċenġismu. Però qatt ma esplorajta Gail jekk qed tara ħalli kumment. Iwa ġieli kitbet Gail ukoll fil-fatt. Tibqa' taħt il-kondotta speċi u jekk irriformajt. Mela jekk inti bniedem li għandek kondotta mhix daqshekk nadifa u ddeċidejt li tagħmel dil-qabża u tidħol fil-volontarjat. Mhux hekk irridu aħna. Mhux hekk inti trid. Din hija speċi tat-tema ta' ħajti, ġifieri waħda mit-temi ta' ħajti li dan nixtiequ aħna, dan nies li jagħmlu dit-tranzizzjoni li jiżbaljaw kważi dawk in-nies ikunu aktar ikkuluriti, ikollhom aktar erf li ġej mit-tiġrib tal-esperjenza u jekk dak l-erf tista' tieħdu f'ambiti oħrajn ġeneralment hemm tendenza dawk in-nies ikunu pjuttost innovators għax ikollhom perspettiva totalment differenti. Ġifieri all for li dawn in-nies intuhom kemm jista' jkun dal-ispazju u l-volontarjat joffri ħafna dak l-ispazju istra għal dan nies. Ħafna. Naħseb underestimated ħafna kemm il-volontarjat għandu skop ekonomiku, skop ta' ġid, skop uman. U naħseb il-volontarjat huwa hemm xi punt li huwa obbligatorju f'ħajtek hawn Malta bħall-edukazzjoni. Naħseb meta tkun is-sixth form, jidher li sixth form aħna xina kelli xebba organizzazzjoni volontarji kelli l-Breaking Limits kell Hip Hop Malta Breaking Limits. Imma le u kienu jiġu n-nies għax inti fis-sixth form tittamel tagħmel xi volontarjat forsi mis-Systems of Knowledge. Systems of Knowledge dak. U konna mmorru l-fira, kienu kun hemm il-fira niftakar. Inti li tittamlu f'dik il-forma. Le, maħna konna mmorru, kienu jimlew auditorium
b'NGOs u għaqdiet volontari, u inti tmur hemm u speċa toqgħod tippiċċja lin-nies biex jiġu jagħmlu l-volontarjat mal-għaqda tal-volontarjat tiegħek. Imma kienet naħseb obbligatorja għal kull min qed jagħmel systems of knowledge li jidhir dak kulħadd li jrid jagħmlu, fis-sens biex tgħaddi. Ma kienu kun hemm xeba żgħażagħ ġifieri. Naħseb li ta' minn esploraw iktar kif nistgħu nissidjaw il-volontarjat. U forsi anka tipo bħalma f'ċertu pajjiżi hemm il-leva tal-militar, forsi rid ikollok forsi idea tajba li dak għax titgħallem estra, anka titgħallem ċertu Għavol jekk il-volontarjat ikun sforzat, wieħed jista' jistaqsi jekk jibqax volontarjat. Wow. Catch 22. All right. Mela, just quick question biex nsitu sfumatur oħra. Int kont għamilt xi paper, kont ntaħħażat ma nftakarx eżax kien, però kien l-ispeċ ta' il-GDP il-qafas tagħha kien li l-ġid irrid jitqies mod iktar wiesa li I know that you touched upon it, but I don't know jekk tixtieqx forsi tevolvi naqra iktar dan il-ħsieb. Right. Mela, x'għandu tajjeb il-GDP bħala metrik ta' kif qed immorru. Il-GDP li għandu tajjeb u li jitqabbel minn ħafna pajjiżi. Kulħadd jiġbru din l-istatistika kulħadd jiġbora bl-istess mod. Jiġifieri jien nista' nagħmel paragun għandna riga li hija l-istess. Right? Mela biex narek Malta x'sejra tajba nista' nqabbilha mal-Ingilterra, mal-Afrika, whatever. Okay? Però kull ma jkejja l-GDP huwa dak li jinbih fis-suq. Okay? Issa, dak li jinbih fis-suq jista' jkun tajjeb jew ħażin, jista' jkun sigaretti, jista' jkun donuts, bat ma' donuts. Right? Ħobż biż-żejt, doesn't matter, jista' jkun gym memberships. Is-suq il-GDP agnostic, ma jimpurtax, laqwa li jinbih u dak issa. Ċertament, hija indikazzjoni ta' kemm qed jittefqu flus u kemm qed jinqalgħu flus. Imma mhijiex indikazzjoni suffiċenti ta' ġid. Għax mhijiex qed tikkalkula. Number one, kemm ħlejna affarijiet biex iġġenerajna dak il-ġid, dak li qabel semmejthom il-fire starters. Right? Kemm ippumpjajna jew kemm exhaustjajna mir-riżorsi naturali biex ħloqnieh dan il-ġid. Number two, mhijiex qed tikkalkula dak il-ġid tant minn mar. Tgħidli no problem, nagħmlu GDP per capita, nagħmlu division tal-GDP b'kemm hawn nies u noħorġu average proset. Very clever. I mean, jekk jien għandi saqajja fis-silġu rasi taqbad bin-nar, on average I'm okay. Right? On average, imma actually la saqajja u laqqas rasi huma qegħdin tajjeb, so l-istess bil-GDP per capita. Apparti minn hekk, il-GDP mhux jaqbad dawk l-elementi vasti oħrajn, soċjetà, komunità, volontarjat, dak l-affarijiet kollha li tkellimna fuqhom, li jagħmlu ħajja suriet in-nies, ħanużaw dil-kelma. Suriet in-nies, ġifieri sura ta' bniedem, mhux sura ta' karus, mhux sura ta' cash register, sura ta' bniedem. So, unfortunately, nagħtu ħafna importanza lil GDP mingħajr ma nagħtu importanza lil dan l-affarijiet l-oħra. Li jistgħu jitkejlu wkoll, by the way. Jiena l-biża tiegħi fuq dal-pajjiż li nsiru nies foqra bil-flus. Ekku. This is a very shitty outcome. Ħanajdlek storja ħelwa, John. Darba kien hemm wieħed u kien ċitat ħafna bil-flus u ra ieħor qed jistat tamparu. Għallu s-sada mux ħela taħin, għallu ijataw tista tmur tinvesti fil-propieta, tamel naqra flus, terġa tbiħa, tikrija, whatever, għamel xaħġa. U dak għallu, interessanti għallu di, għallu mbaċ namel speċi wara li namel dal-flus, għambat tinvestijom, għallu tiftit stocks, forsi naqra kripto, għallu terġa tamel iktar flus, għallu mbat, Għallum bat forsi jek tamel bizzet tixtri biċċa tal-bahar, għallu tixtri mqar speedboat, għallum bat mux imkien,
Għallu tkun isek king, għallu tista' tistat, għallu ħadd ma jistalik, għallu jiex qed nagħmel. Yes. Ovvijament hemm sfumaturi oħrajn għax jiena l-iktar li naħseb li hemm bżonn tinqeda speċta li inti ma jkollokx l-ansjetà ta' x'se jiġri bik għada. Agreed. Once that naħseb la darba dik tilħaqa u fil-fatt di konverzazzjoni li kelli l-bieraħ fit-tul ma' Chris Pereġin speċta. Nista'? Ija fil-fatt kon se noffri l-istra. At a certain point, tajt qalbi li se toffri. Istra u tinħossni l-inqas, ma dejjem nkun se noffri mbagħad jiġi neħseb ieħor. Ma insomma li wara ċertu ammont ta' flus wara li inti tkun ilħaq ċertu għanijiet li speċta jxejnulek dil-ansjetà. Mbagħad minn hemmhekk you should pursue purpose. Li speċta tagħmel affarijiet li. Naħseb għandna bżonn ftit edukazzjoni fuq din ukoll, ġifieri f'Malta. Naħseb li mutor taħat in a way, ma naħseb li din it-tip tarfin. Naħseb huwa ftit torta daw il-politiċi li mnarjom li għedin fil-loba biex jerbħu biss. Ma mux aħna nifutawlhom fl-aħħar mill-aħħar. ċirku vizzjuż. It's a terrible positive feedback loop. Niftu partijiet bon? Le. Ok, tozzu. Il-podcast isa ek in a way. Il-podcast isa? I mean, isa partit in a way, fis-sens li tipprovdi viżjonijiet oħra, memx manifest, imma in a way, qed tipprovdi spazju għal ħsieb alternattiv u għal. Ekku, a third way. A third TH. Hemm pajjiżi oħra li kellu ħaħjar il-ġid. Ija. Per eżempju, l-Kanada għandhom composite indicators tal-ġen, Iceland jiffurmaw parti mill-Wellbeing Economy Alliance, il-Bhutan. Il-Bhutan? Li kien qabel kulħadd bil-Gross National Happiness, Gross Domestic Product, u dawk għandhom saħansitra checklist li kull policy li tgħaddi jiċċekkjaw jekk seżżid il-ġid b'mod holistiku. New Il-ġid Zealand. tal-feliċità, ġviri. Ija, jessessjawx kif se timpaktja dak l-affarijiet li jagħmlu differenza għal ġid b'mod holistiku. Issa, at this point tajb li ngħid li Malta mhux qegħdin lura il-fundazzjoni tal-President li issa saret il-Malta Foundation for the Wellbeing of Society taħt Mari Louise Coleiro Preca ilhom jgħidu li hemm bżonn inħarsu lejn il-ġid tas-soċjetà mod holistiku u issem proġett li qed jipprova jsib kejl għal Malta wkoll. U x'hemm affarijiet li skontok huma implementabbli pjuttost the lowest hanging fruit. Lowest hanging fruit, per eżempju, li namlu literacy li nġibu jisu familjari għal kulħadd li inti tista' tkejjel il-ġid ta' Malta li lin minn kemm kibret l-ekonomija. Li kulħadd ikun kapaċi jgħid tara aħna ħanaraw kif morna minn sena l-oħra billi nħarsu lejn dan l-indiċi. Issa għandna indiċi jeżistu data, hija jeżistu, għax aħna nsertajna niffurmaw parti mill-Unjoni Ewropea li tiġbor ħafna statistika. U per eżempju, fu statistika oħra li tiġbor, l-Unjoni Ewropea għandha Sustainable Development Goal Dashboard. Ok? Dan hemm numru ta' goals b'numru ta' indiċi li meta taron fl-imkien tista' tgħid li kejlu l-ġid tas-soċjetà. U Malta tirrapporta fija din id-dashboard. U kif qegħdin ta' indicators hemm? Minn kollox. Saħħa, soċjetà, governanza, ekonomija, impjieg, ugwaljanza, espressjoni, kull ħaġa li tista' timmaġina li jista' b'xi mod iżid il-ġid hemm qiegħda. Sewwa. Issa l-mistoqsija għandha tkun kif qegħdin. 27 out of 31. Not great. Interessanti li din id-dashboard hija waħda li tikkomunika b'mod tajjeb ħafna. X'tagħmel? Din tgħidlek mela għandek daw il-goals. Jekk sejjer tajjeb għandek green. Aħdar. Jekk sejjer so għandek orange u jekk sejjer ħażin aħmar pa' traffic lights. Tajjeb allura inti ma ddaqqatajn tista' mill-ewwel tgħid illellu ma ħanar kemm għandna ħodor Malta.
U kemm għandna ħodor Malta? Wieħed, il-ġid ekonomiku. U l-oħrajn irridu naraw kif ħanamlu untejbuhom. Biex intejbuhom, isra. Ġifieri l-snapshot hemm qiegħed. Hemm qiegħed. Ġifieri l-analiżi ta' fejn qegħdin nafu. Issa, ġifieri l-lowest hanging fruit diġà qed nikluha essenzjalment, which is to understand fejn fuq il-mappa. More or less nafu. Orientati. U jekk tħares lejn indikaturi oħra bl-istess affarijiet joħorġu, ekonomikament tajjeb, soċjalment mhux ħażin, bżonn nagħmlu ħafna iktar purpose, ambjent. Issa kif ħanaslu għalihom dawn l-affarijiet? X'inhu l-affarijiet li huma skontok li rajt b'nadi oħra, postijiet oħrajn li huma faċilment implementabbli. Adult education u critical thinking, li nkunu ħafna iktar kritiċi, li ma nkunux daqshekk lesti li nibilaw dak kollu li jgħidulna jew A il-partit tagħna, jew B il-Knisja, jew C whatever, nkunu iktar kritiċi. Okay? Xi kultant jien ngħid imma aħna kritiċi, pereżempju tal-partit A, kritiċi tal-partit B. Imma that's not really being critical, li tkun kritiku mhux li terġa' tkun pappagal ta' dak li qed jgħidlek il-partit tiegħek biex tajt kontra l-partit ieħor. Xorta dik waħda. Mhux kritiku xejn. Tifhem. Ġifieri adult education. L-adult education, xu għasax, critical thinking ovvja speċa, xie stajtik, adult education, xie stajtik. A sense of purpose li tkompli tikber, li tkompli tikkontribwixxi, il-volontarjat, bżonn ninsaħħuh, ċertu elementi ta' saħħa, l-obeżità, irridu nittekiljawa, li inti tkun kapaċi nerġa' lura li xu ta' traffiku toħroġ mixja, kemmi sempliċi, jaħasra kemmi sempliċi, medicina ma teswa xej, bxej. Ġifieri m'għandniex aħna jkollna dil-viżjoni li l-bnedmin ta' Malta jistgħu jimxu kullum kien. Imma tista' timmaġina kemm ikun sabiħ kieku għandna bankini li jaqdu kull raħal. Daqshekk u tajba tkompli tfawwar l-industrija tal-kostruzzjoni, qed nofri soluzzjoni, bankini kullum kien, ħanimxu. Naqqas l-obeżità, iżid l-eżerċizzju, taqqat il-komunitajiet u fl-istess waqt kompli trawwem l-ekonomija tal-kostruzzjoni. Permezz ta' X'qed tiżjed? Flok toroq? Daqshekk. Xi kultant ħansaqsi lilek imma dina daqshekk. Is it rocket science? Jew daqshekk idealista? Idealista, iva, jena, hija idealista u forsi hija ħasra li hija idealista, però minkejja li ħafna nies jibbanalizzaw l-idealizmu, jena l-idealizmu ngħix bih. Kemm għalija bħala individwu, jena għandi ideal ta' jena x'nixtieq nilħaq jiena bħala bniedem, u anka u permezz ta' dal-podcast ukoll qed infassal l-ideal għal din is-soċjetà. Ġifieri meta qed infasslu mhux ġifieri qed nippropaga dal-messaġġ li qed niltaq' ma' nies bħalek, nies bħal ħafna nies, Albert Bell, anka Missieri, Sonja, u qed nipprova nifhem x'ikun dal-ideal li għandna naslu għalih. Ġifieri kważi jena kważi turtani, u darba niftakar, diktar darba li urtani, l-spiċċajt għanna darba kelli konċert, niftakar kon nirrepja, u għamilx nofsija najt fuq għal, darba kien xuk fuq il-television, u minna Xavier Balzan, għallu ma tasibx li tkun idealista u għek, u speċta, and it stumped Mike, ħares li il-television, idealista, għandu ideal, mela għan maddoffi jara sawek, idealistu u għabniedem li għandu vizjoni, u għet jiprofa jelħaqa. Anka, meta n-nis ta' madwar u għet jgħidu isma dik ma tistax tilħaqa ta' imma l-iktar nis li ħana nipreġjaw fl-istoria, fil-soċietajiet ta' u ma dawk in-nis li ħarsu kellhom ideal u raw kif għamlu biex laħu. Għax anka jekk fallew, waslu naf ximkien. Bli huwa ferm aqwa minn fejn konna. Ġifieri. Nara, jiena, xi ħaġa li għandna komuni jiena u hija li trabbejna fl-istess familja. U fl-80s missirna beda partit
Fl-aqwa żmien meta jiġifieri jew kont Labour jew kont PN, il-voti kienu vera close. U meta inti ma kontx la PN u laqqas Labour, kont outcast. Inserta li dak kien iż-żmien meta jien kont teenager li diġà tkun tħossok outcast, meta missierek jagħmel partit u niftakru jmur bil-van fi pjazzett fej l-udjenza tiegħu kienet hemmhekk biex titfalu t-tadam. It's not an easy thing to live, pero trabbik li inti iva tista' tkun idealist, tista' toqgħod bil-wieqfa fuq it-trak tiegħek, tajt li dak li temmen fih, taqla t-tadam ma jimpurtax imma almenu toffri viżjoni. Naf li nistama naqra waħda minn daw il-Facebook platitudes di merda li ħafna nis li ma femu xej fuq il-ħajja jipostjaw. Pero menna li kien Gandhi li għal speċa first they laugh at you and then but eventually they fight you and eventually you win. Tela ħilbon ħalli niqaf naza jek joġbok. But ġidan qed ngħidu eżatt. ħafna minn daw l-idejat jibdew bħala. Back in 1987, John, li kienu qed diġà qed jipproponu mass transit system għal Malta. I mean. Missierek kien ġat joffri l-idea. Diġà fil-Partit Demokratiku Malti kienet hemmhekk. Interessanti li minn dal-partit forsi ftit jiftakruh. Kien qabel l-alternattiva. Da li kellu fiħdan u anka nisbħal Alfi Fabri, per eżempju. Dan kellu il-founders jew il-main protagonists kienu Lino, Missieri u Michael Vella. Taf minnu Michael Vella? Missier Defni Karwana Galizja. Konservattiv, Missieri ħafna inqas konservattiv, soċjalist. Naħseb li il-meeting point kienet l-enfasi fuq good governance. Illi tista' tkun konservattiv, ġifir temmen fis-suq, pero temmen li meta jindaħal il-gvern għandu jindaħal b'mod tajjeb. U tista' tkun soċjalist u kol temmen li meta l-gvern għandu jindaħal b'mod tajjeb. Bħala ċentrista, meta taħseb li il-gvern għandu jindaħal fl-ekonomija? Mela, number one, meta il-poter tas-suq jikber wisq, monopolju, jew xaħat li qed jikkompeti u fl-istess ħin qed jirregola, not on, okay? Number two, meta li għandna dis-sitwazzjoni bil-housing u mela preżentament qed hemmhekk ġiet imnaqsa ħafna fl-ambitu tal-ambjent għax issa għandek ir-regolatur l-era u l-protagonist li jikkompeti fis-suq jew li jipprovdi fis-suq l-ambjent Malta. Fil-water services ġiet separata wkoll għandek min iforni l-ilma, water service u min jirregola il-fornitur, l-Water Authority. Anyway, number one, biex inti tiggarantixxi li l-ebda plejer fis-suq ma jkollu monopolju, għax hekk ikollok monopolju tista' taħqar lill-konsumatur, tista' ġelu jixtri bi prezz għoli. That's not okay. Inti tixtieq bħala gvern li jkun hemm kompetizzjoni biex kemm jista' jkun il-prezzijiet jiġu regolati mis-suq. U anka jekk hemm pereżempju intraprenditori li tant ikunu kapaċi li ħadd ma jkun jista' jikkompeti magħhom, anka jiġifieri ikunu waslu fil-quċċata tal-ġerarkija tal-industrija tagħhom permezz ta' ħila. Ejjanka. Il-competition laws huma stretta ħafna ma jistax ikollok. Le mhux inti x'temmen. Le, jiena nemmen li anka jekk xi ħadd fis-suq vera kiber bil-ħiliet, ma hemm ħadd li jista' li jista' jasal miegħu, xort hemm bżonn oversight għax jekk dan ibih ix-shirts tiegħu, jew jekk dan jintiret u min jiġi ukun despota. I mean, mbagħad tagħmel. Iva, xort hemm bżonn oversight, so dik number one. Nobody can be too big. L-antidote tagħha hija naturalment jekk irregolah il-gvern u mbagħad ikun inkeħut il-gvern ma min qed jirregola, xort għandek problema. Imma immaġinaw. Il-gvern ikun inkeħut ma min qed jirregola. Mhux il-gvern jirregola? Il-gvern qed jirregola jkun qed inkeħut ma min lil min qed jirregola.
Imma ejna għal-moment. U dak jena dik l-iktar ħaġa li t-beża, mux l-ewel ħaġa li t-timbef moħħi, speċa jien per eżempju nkun vera mor tajjeb xi industrija. Il-bon jagħmel għax naqa' makaku għandu demmek Machiavellian. Mort ngħid xejn fuq il-bon, ma jien ngħidu l-bon. Ikellem per eżempju il-xaħat li għandu s-setat ta' biex jirregola. And he undermines my monopoly biex hu jkun jista' to get a foot in. Yes, all that can happen. Ġifiri, ma sibix aħna problema dejjem fil- għadin tightrope bejn il-ħazen tas-suq u l-ħazen tal-gvern. Okay, but anyway, to answer your question, number 1, il-gvern jietem biex jkun ċert li mem lebda player li jukbir wis. Il-gvern jietem bħal fil-Monopoly biex jagħti 200 every time you pass go. Għaliex inkella jista' jkun li jkun hemm ċertu nies li ma jistgħux jilagħbu. Okay? Di il-suq bħal Monopoly. Kif jispiċċaw lek il-flus tibqa' barra. Imma fil-waqt li waqt il-Monopoly kif tispiċċa l-logħba tista' tmur tieħu birra u tirrilaksja quddiem it-television. Fis-suq ta' vera jekk tispiċċa barra tispiċċa b'xejn. Allura hemm il-gvern biex jgħin jekk tibqa' tilab fis-suq. Sewa. Number 3, il-gvern qiegħed hemm biex dawk klassi li huma ta' kulħadd li m'hemm ħadd li qed jipproteġihom, b'xi mod jipproteġihom għax inkella s-suq ħajsfruttom. Jekk inti b'xej li tarmi l-matab, jekk b'xej li tarmi fl-arja, jekk b'xej li tarmi fil-baħar, mentri tiswilek il-flus li tipproċessaħ l-iskart, x'ħatażel? Li tarmi fil-baħar, ovvjament, li tarmi fejn hemm bżonn. Allura xogħol il-gvern li jkun ċert li ma jsirx sfruttament la tal-ambjent laqas tan-nies. Jekk it-tfal tista' timpjegahom b'xejn, il-gvern xogħlu li jkun ċert li int ma timpjegax it-tfal. Avolja tista' għandek is-seta, imma jżommok. L-istess mod irid iżommok li int ma tisfruttax l-ambjent. U r-raba' rwol tal-gvern li dak li ma jipprovdix is-suq, jipprovdi hu. Saħħa, edukazzjoni, trasport lej postijiet remoti, għajnuna l-foqra, għajnuna l-anzjani, eccetera. Ġifieri hemm rwol għall-gvern, jien nemmen ħafna li hemm rwol għall-gvern. Ġiri ma taqbilx per eżempju li s-saħħa tiġi privatizzata għall-argument. Anka jekk tiġi privatizzata, jiġifieri l-gvern jagħmel subcontracting, xorta l-gvern irid ikollu oversight. Li ma jkunx hemm abbuż. U li ma jagħtix kollox, mhux free for all, mhux ħuda, għamel li trid. Ma palissa m'hemmx free for all naqa għal mhux free for all ta' di vera deqni fil-fatt li għedna jdu għandna s-saħħa b'xejn, ma nix is-saħħa b'xejn, spiex ta' aħna bħala poplu deċidejna li kulħadd ħajtfa' flus fil-kiti u ħajkolna s-saħħa spiex ta'. Di vera tinqata, spiex ta' l-aħħar darba rajt għandna poster vera ta' nek tal-Journal MT dal-website ġdid, li spiex ta' għallu COVID is costing the government, like this, it's word like this, is costing the government 5 million per day. Fuck off, bro. Fuck off. The COVID is costing us 5 million. The government is the administrator of my... Da isna morna għanna l-Havana, tajt għanna tkulħat tafal flus fil-kiti u l-wejza taħel flus biex imur iġibilna il-vodka u tfaċċa bil-vodka. Ma jek il-wejza tfaċċa għanna bil-Moe Chandon ta' 1914 u jina skoprejt li biex ġabli dik il-karretta Moe Chandon biħli t-tifla spiex ta' għawek għanna problema, bro. Exactly. Please, għamel poza unek. Liktar ħagġa li d-dejjaqni il-Ministru XX ħajtik, xħattini. I mean, tajtek flusi. Fajnijom fil-kiti, aħna ħanatu l-xurxin, tipprovax tiħu kredit tal-fatt, li aħna tfajna l-flus fil-kiti. Not to mention illi ħafna drabi meta ministru jiffrantja inizjattiva, jimman tijom xtorta xumma jridu jkunu popolari fuq kollox, meta jiffrantja inizjattiva, ikun qed jimminadik l-inizjattiva, mhux man nis li jħobbuh, imma ma nofs il-popolazzjoni ma tistax għalih. Sfortunatament, sorry, imma il-ministri u kull minu politiku f'Malta li jidaqsek diviża, ma li inti titfaċċa tlift nofs il-poplu. Mhux għax int ħażin, tifhimni x'ħażin, imma għax nofs il-poplu għandha lejaltà x'imkien ieħor, sa tarak ikraħ. Xi jekk inti tixtieq li inizjattiva tkun suċċess, hu paċenzja. Toħroġ biha inti, uħroġ bija wara hu l-krettu, wara hu r-reward. Imma meta tnieda,
Poġġil xaħat fuq il-front tagħha li hu popolari ma' kulħadd. Poġġil Destiny, jekk hemm bżonn. Pero u tattens li bisa xorta ħaterġa taqsan il-popolazzjoni, apparentament. Alright, naħseb temna. Naħseb li nistaw naddu għal parti naqra iktar intima li mela xinti għandek biografija pjuttost interessanti u l-rapid fire li qatt ma kien rapid fire jekk rajt il-programm taf li fallejna assolutament kull darba. Speċta d-darba dawar ta' naqra iktar fuq il-biografija tiegħek. So biex insiru nafuk naqra aktar mill-viċin. Missierek u Mintoff. Ok. So, missieri kien fil-Partit Laburista, missieri ma qabilx ma Mintoff. X'kien jagħmel fil-Partit Laburista missierek? Minni qasnaf, naħseb kien f'xi eżekuttiv jew xi ħaġek. Ma naħsebx li ma kienx kandidat, ġifieri naħseb kien f'xi parti mill-istrutturi. Kien hemm fallout u aħna spiċċajna bit-teddid fuq it-telefon, mhux torta Mintoff, imma taf inti meta inti ma tibqax fil-qalba. U jien niftakar fi kelli xa 7 snin. Taqbad it-telefon kien minn dawk is-suwed. Int kont twilit meta kellna t-telefons is-suwed. Lejn griżi. Dawwarhom hekk. Griżi Dak il-ġenerazzjoni ta' wara. griżi. Ma jien niftakar it-telefon l-iswed li kont kellu in-numbers tal-ħadid u kont iddawwar. Ħafna iktar hitchcock jana. Eżatt, vera cinematic. Rifin niftakar taqbad il-telefon jien il-Pantera s-sewda u ġej għalikom. Anyway, long story short, spiċċajna bil-pulizija wara l-bib. Jiena l-ewwel toma tal-politika tiegħi illi jekk inti ma taqbilx mal-partiti jew l-għanin, b'xi mod se tispiċċa bil-pulizija wara l-bib. Dika phase 1 tal-politika. Phase 2, missirek jarma partit ġdid, b'viżjonijiet illi 30 sena wara dom ma seħħewx. Tara l-missirek fuq trak speċi ta' jagħmel meeting u jaqla t-tajjir. Kien joħodha missierek? Tajab ħafna. Missieri u anka ommi sa ċertu punt u naħseb bħal missierek ukoll. Il-lejaltà tiegħu lejn il-prinċipju, mhux lejn il-partit. Jiġifieri jekk inti għandek ċertu beliefs. Not for sale, bro. Tibqa' jiġifieri ma teddekx il-ħaġa li jekk inti temmen illi għandek viżjoni, ma importax. It-twarrib ma jeddidhomx estrani. Imbagħad l-attivizmu kien hemm il-twelid tal-alternattiva, jien kont fil-KSU, kont fl-alternattiv fil-bidunet, però jiena sibt illi l-aħjar mod kif tkun attiv huwa fil-medja. Ġifieri għamilt numru ta' snin fil-medja. U issa nsib illi l-Akkademja hija avenue inkredibbli. Kellek dak l-slot vera tajjeb, nidbaħ kemm inti sharp u witty u għandek fakultajiet ta' analiżi vera tajbin. Kont tagħlaq Xarabank. Inti Summary, kien summary. Summer, see how witty? The pun. I never caught that. U kienet kun vera tajba. Dik kont ħarbixa on the fly. On the fly. Kont kunet tara l-program. U kien kollok ħafna minn dal-play on words, xismu, daw setups u l-punchlines. Li ħasra li kienu fl-aħħar tal-program, għax nasab li l-aħħar tal-program inqas il-viewership jonqos ta' Xarabank, spiex ta' pero the skill. Jiena bħala xat li jikteb l-scripts naf li kien tajjeb ħafna, ġifiri fil-bidu tiegħu, mhux qed ngħid li ma kienx tajjeb lejn l-aħħar, imma fil-bidu kien bomba, ġifiri, konna komunità tal-ġen. Kontu, sorry? Komunità fih ukoll, ġifiri. U kien hemm qabel Xarabank kien hemm bir-rispett kollu kien ma' Peppi Azzoppardi wkoll, kien Olvin u Sandro Mangion u Brian De Celis u James Dabono. U niftakar dak iż-żmien ġifiri ma kienx hawn l-internet u kien ikollna kull ġimgħa pajl karti daqshekk x'naqraw, konna nistampaw l-aħbarijiet kollha biex nagħmlu l-mistoqsijiet lil guests li kien hemm. Bir-rispett kollu, pereżempju, kienet
Defni Caruana Galizja, l-unika u l-axħar darba li deret f'intervista televiziva. Konna tkellimna dwar issues li kienu vera tabu dak iż-żmien, ġifieri qed nitkellmu marijuana, abort. Bir-rispett kollu. Missier kien jagħmel karikaturi, ma nafx ta' Ekku, niftakar ħafna u żgur niftakar. Dak U ukoll kien jagħmlu l-Spider. live dak il-ħin, u l-Spider, eżatt. Le kien hemm Meta tqis kemm għandna overlaps. in what sense? Meta jekk tagħmel traġettorja ta' ħajjitna Mhux hekk, missierek, missieri. Mhux hekk. Anka naħseb there is an element of history repeating itself anka dal-podcast biex tal li qed jipprova jagħmel dal-podcast biex ta' minnajr ma tħares lura lejn l-istorja tintebaħ li għaddewja ta' dak li preċedik. Eżatt. U missieri vera konnu gost, konna raħ konna jagħmel daw l-sketches, daw il-karikaturi. Meta l-karikaturi f'Malta ma kienux daqshekk prevalenti daqs kemm huma llum tinżel ma xattu jagħmlu l-karikatura. Kienet ċaġa vera ġdida. Niftakar partikolarment kellu wieħed vera tajjeb ta' John Dalli li besta x-xerif ta' Amerikanu għax biex John Dalli kien. Min jaf sar minnhom dawk. Kenna kwarta kollox, kenna U darba għamiltu program. Kien hemmint James De Bono, niftakar. Kwarta kollox. Dak kwarta kollox. Għatman twera. Jiena James De Bono u Mark. Kien black and white. Kwarta kollox. Kwarta kollox kien jismu. Daka baqa għatma ħareġ. Bċtrax ħasra. Mux darbat joħroġ. Kemm l-episodji kontu għamiltu? Imma jiena rajtu publikament. Rajt bootleg fuq YouTube. Bootleg da kien. ħasar il-bootleg għax vera tajjeb, kien. Anka miġbut tajjeb, ġifiri, jistra. Kienet xikluna u edited minn Andrew, Derry, id-Derry. Daw nis kapaċi, Derry. Television għodda sabiħa ħafna, ġifirina joġobni ħafna, forsi issa l-lum ġurata joġobni iktar il-radio. ħaġa li interessanti u kol naħseb hija il-ħtieġa li tagħmel l-istorbju. Meta titrabba f'familja bħal tagħna. Forsi titrawwen fik ħtieġa li tkun disruptor li tagħmel tqanqal konverzazzjoni. Interessanti li sija Michael hija u sija jien it-nej drummers, it-nej l-istorbju. Iktar ħaġa storbjuża. U jiena l-unika strument li għaf ndoqqu għad-drums ukoll. Intu ukoll? Ġifiri, izak titrabba b'dik il-ħtieġa u nisma forsi ma jifmuwiex, per eżempju, għandi kollega tiegħi darba għalli minti għal-likes għamila di, inti biex tieħu likes fuq il-Facebook. Hemm dik l-element, ma tistax tinnega, hemm dik l-element, nassum li tieħu pjaċir, inti meta jkollok il-likes, ġifiri ovvjament, ma tistax tinnega. Imma isek ikollok ħtieġa li tqanqal diskussjoni, isek ikollok jekk ma tagħmilix dil ħaġa tħossok inqast. Jiena there is always immediately ikolli suspett tal-prevailing narrative jiena dejjem. Ġifieri jekk kont fi żmien fejn qed jiddomina neoliberalizmu spex ta' kont ċellugi. Issa li xelluk daqshekk ħal-pjazza, issa ħoss li għandi bżonn esplora ekstra idea. Imma ma ssibx li ma tantx jifhmuha dil ħaġa n-nies li jgħidu malli x'qed tagħmel hekk biex tidher, biex tieħu likes, biex nifhem, I need to put things to the test. Ma jien dejjem hekk kont, ġifieri anke u fil-fatt l-edukazzjoni jien vera kelli problema biha għax ma kien hemm xejn f'ġismi ta' mhux f'moħħi f'ġismi li jista' jobdi purament ta' xat li jisma' l-ingravata trid tilbisha fuq il-mis. Aħna John, aħna trabbejna d-dar, ġifieri di xi ħaġa li forsi llum il-ġurnata meta nħares lura ngħid imma kif jista' jkun. Aħna kienu qalulna l-mami u d-dadi il-ħitan tistaw timlewhom graffiti. Timma tista' timmaġina meta titrabba d-dar. Pinġi fej trid, id-dar hija l-kanvas tiegħek. Ġifi aħna trabbejna. Espressjoni max. Esprimi ruħek, għajt li trid, dak id-dover tiegħek anzi, mhux talli ma tistax, talli bil-force trid. Express yourself. Li jumbat tikber u ssib ruħek f'soċjetà fejn li tesprimi ruħek tiġi isa xi ħaġa li n-nies huma ċiniċi fuq għaliex di qed tesprimi ruħha b'dan il-mod għaliex. So naħseb li dak li jkun
isib zvoga u Malta fejn jesprimi ruħu minnar ma jħossu li qed itellef fil-lejal tal-lejn il-partit naħseb hija importanti ħafna. Almenu jien hekk trabbejt issa. Hemm storja interessanti, hemm esperiment interessanti li fil-fatt kwotajnieh fil-film Limestone Cowboy fuq din ta' kif in-nisa ħarsu lejk meta toħroġ barra minn norma. Hemm dal-esperiment bix-xadini li bażikament dawk jitfgħu a barrel of monkeys, kolonja xadini, ma nafx bil-Malti. Ġo gaġġa kbira u fil-quċċata tal-gaġġa jitfaw banana. Sewa, però ma dik il-banana hemm xi kwalità ta' ma nafx xi tip ta' oġġett li kif tmiss il-banana tik xokk. Sewa, allura il-banana u l-banana ma tinqalax fil-verità, sempliċement kif tmissa tixxokjak u inti terġa' tinżel lura. U li skoprew li l-ewwel ovvjament kif ipoġġulhom il-banani jkun hemm iktar xadina aggressiva jew ambizzjuża li titla' mal-ewwel għall-banana u tixxokja u tinżel. U mbagħad titla' l-oħra u tinżel. Mbagħad titla' l-oħra biżmien il-komunità tintebaħ li dik il-banana ma tintmissx. Mela, hawn konsensus li dik il-banana ma tintmiss. U għal żmien twil il-banana tibqa' ma tintmiss. Li skoprew li anka meta il-ġenerazzjonijiet f'dak il-grupp ta' xadini jinbidlu, il-banana unquestioningly ma tintmiss. U l-ewwel xadina li tipprova titla' lej dik il-banana, ix-xadini l-oħrajn idurwa, itwa xeba u joqtluha. Tantem. Maxa, naħseb għandek żbażżajr. Meta x-xadina tmiss il-banana jieħdu xokk kollha. Le, ta' ma jidri. Xinxaħatum barri. Ija, fil-bidu, eżatt, fil-bidu jieħdu xokk kollha. But then, even though this shock doesn't play a role anymore, ma jeżistix, għax aħna nemnu l-banana tixxokjak, the moment you try to rise above your station, joqtluk. U din hija speċna case in point u naħseb missierek u missieri li l-moment li speċa jippruvaw joruk viżjoni l-len biex anka jen fuq kaxxaturi, kunem ħafna nies li appoġġaw ku jgħidu lek proset, eccetera. Kunem ħafna nies li jgħidu lek di vera d-dejjaqni, għadbiri. Kunem min jiġi jgħidlek proset fl-inbox, ismax ma nistax niktib lek, tipo bro, fucking hell, għandek par testikoli u f'dak il-qalzit ta' tatju. Umbat kunem xebba nies li speċ ta' buffu bħal missiru, biex ta' jaħsbu li they can weaponize ostracization. And on most people, it works. It works. Most people are afraid of that. Għanajdlek, mux sana najdlek, meta jena għamilt sena naħdem u nikteb u nara l-kontijiet tan-nies fuq li xo tal-arms tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Niftakri, ha. U nies jibatu li l-kontijiet u niprofa nejnom jifmuhom. Sinċerament, jekk issaqsini jissa li xamilta, nibdanka jien stess nistaqsi li l-nirali xtaqs li daqsek ħin. Nejn l-nis jiprofaw jifmu l-konta dawlu l-ilma. Tisajt fucking tafu. Provajt nżomma. Anyway, imma il-puntu nafa li xamilta xħassajt li kienem minn ġustizzja. Ma flaħtix dil-ħagġa li rajtan ġust, eccetera. Pero meta darba mort fuq naħseb Newsbook kien, u xandru l-program, ok? Fejn provajt nispjega x'kienet l-interpretazzjoni tiegħi tal-liġi u x'kienet jiġri bil-billing. Tant kien hemm kummenti kattivi u ħodor li jien għamilt weekend, literalment weekend nibki. Ġej literalment nolfu u nibki, ma stajx nemmen, qed ngħidlek li jint tista tifranka d-dawlu l-ilma. Qed ngħidlek x'qed jiġri ħażin fil-kont tiegħek. Imma kif jista' jkun li qed toħroġ daqshekk ħdura? Imma mill-assessment tiegħek, x'wassal biex daw in-nies ikunu daqshekk oxxeni miegħek? Jiena l-unika ħaġa li nista' naħseb illi peress li deret li hija kritika tal-gvern preżenti,
U forsi ma jafux li jeni li kritika ta' kull gvern u il-maġġor parti ta' ħajti għexta taħt gvern nazzjonalista u allura l-iktar li kont kritika huwa tal-gvern nazzjonalista, ma dak ma jafuħx, għax dak iż-żmien ma kienx hemm Facebook, allura m'hemmx memorja ta' dak li ta' dak iż-żmien. Ħasbu li dina kienet attak fuq il-gvern. U allura it-triggers, il-reflex, di attakka l-gvern, attakkawa. It goes back to li konna najdu fil-bidunet ta' self-esteem marbut mal Ejja, ma indeċenza li xaħat. L-indeċenza hija l-inqas problema. L-inqas problema u naħseb marbut ukoll mal-idea ta' ħsieb kritiku li huwa daqshekk nieqes li vera għandna bżonnu. Fil-fatt l-aħħar li ltqajt ma' Lidja Bela naħseb għamilt xi satejn ngħidilha kemm għandna bżonn. Għamla satejn parlaw u qablet miegħi, ġifieri, li dal-pajjiż jeħtieġ iktar ħsieb kritiku, speċjali naħseb li jeħtieġ tant qegħdin lura li issa f'dal-punt neħtieġu li ikun hemm anka forsi fil-kurrikulum ħsieb kritiku. Anka bħal mem barra pereżempju istitut tal-film naħseb għandna bżonn istitut ta' ħsieb kritiku. U loġika, kif targumenta b'mod loġiku, lilin mill-emozzjoni, kif tistruttura argument. Lilin minn dak it-tajjir li ġarrabt inti jew. U li anka per eżempju l-iktar argument li jinnara frekwenti huwa tara, għax ma tarax xamiltint. Okay, fine. Imma lilin mir-relativizmu hemm il-fatt li jekk inti tagħmel ħażin huwa ħażin, mhux biss ma tistax issolviha huwa relattivament inqas ħażin minn taħat ieħor. U argument li speċna it-tifla tiegħi tagħmlu fuq fil-bitħa tal-iskola wkoll u di ta' isma' What about? What about? Il-what about iżin fil-fatt jgħidulu. L-ewwel job li kellek x'kien? Id-drums ġobar. Isra kellek hekk weekly gig x'kien? Kellna weekly gig. Konna kamra tinje, konna nipraktisjaw emmek, riħata pipi u riħata mbit, mix flimkien, imma emmek konna. Il-fasċinu ta' tinje. Eżat, tinje u post kbir. Dal-axħar ċertu ħed Joshua għamel teżi bomba fuq x'kienet jiġri tinje. X'għamel tinje tal-ġenex? Reċentament rajt dibattitu bej Mario Vella li dejjem jisħaq li speċta tinje maħalla l-ebda weird mużikali denju ta' any note speċta. Pero kienet vera evidenti li kellu speċta rabtiet nostalġiċi mal-post. Subcultures ħieħ, nies illi kienu jinġemaw hemmhekk. Ħafna purpose naħseb jiena. Trement. Ġifieri kienet iktar u taqbel ma l-analiżi ta' Mario, l-analiżi ta' Mario hija li qabli kien hemm sens kbir ta' komunità u li jaqdet in-nies u li n-nies tagħhom skop. Pero bħala outcome mużikali ta' mużika. Titqisu koll il-kuntest, ġifieri it's not like ma kienx hemm xi support enormi. Ma kien hemm ħadd ifittxilna l-garaxxijiet dak iż-żmien, ifhem. Li għadu qatt ma sabhom hekk qed nitkellem fuq William Manjon. All things said, William Manjon ilu jfittex il-garaxxijiet. Ħasra m'għadniex fil-proprjetà konna mellira ma' Willi. Jew le. Il-media, l-akademja, screenwriting, il-maternità, x'inhu l-isbaħ? Daw by the way huma kollha avenues li Mary żaret bruħa u ġiżimon. Le, naħseb il-maternità hija aktar waħda challenging, ġifieri għaliex hemmhekk għandek persuna oħra jiena t-tifla tiegħi force of nature, ġifieri verament l-espressjoni sibt kappell jiġini. I mean, literalment ikbar minni in every way, it-tifla tiegħi, karattru kbir, sens ta' purpose enormi u għalija l-ikbar challenge sissa, ġifieri. It-tieni ħafna sodisfazzjon ukoll
pero hija challenge kbir. U naħseb illi Kemm għandha żmien issa Lili? 12. Naħseb li għax li jisima hija l-ikbar lezzjoni li għandi nitgħallem jiena f'sija kif għandi nibbilanċa ħajti, kif għandi nkun self-control, għandha self-control tal-ġen, kif għandi nkun ma nibżax, tibża ħafna inqas minni, hija ħafna iktar bilanċata minni, ġifieri jiena ħassejt li fl-aħħar sibt il xi ħadd jallimni oqgħod Mistra. Ejwa. Tal-ġen. U fit-tieni post wara Lili? Naħseb l-akkademja li hija sodisfazzjon kbir, ġifieri meta kont fil-policy ħassejt sodisfazzjon, fil-medja ħassejt sodisfazzjon, teatru wkoll. Però fl-akkademja ħassejt sissa li tista' tesprimi ruħek, tista' tħalli legat fl-istudenti, tkun kritikat il-ħin kollu, ċirkondat minn nies fil-Grand Party li lesti jesprimu ruħhom. Ġifieri għalija isni sibt posti. Tal-ġen. Jina l-akademja tuġobni ħafna fil-fatt insegwi ħafna nies akademiċi u naqra ħafna ħwejjeġ akademiċi u waħda mill-għanijiet fil-fatt tal-podcast huwa li nżewweġ l-akademja mal-medja. Naħseb li kultant l-akademja mhux dejjem li bħala nies huma ftit isolated, eremiti, u għajla jkollhom speċa dak l-skill biex imbagħad ibijaw jew jispjegaw l-importanza ta' dak li fehmu. Min, you know what, fair play to them, mhux kulħadd huwa komunikatur u jekk xogħolhom u li jiktbu dak huwa l-medium tagħhom, fair play, mhux bil-forsi li tkun kulħadd kollox. Jien personalment inħobb ħafna l-komunikazzjoni, jien tkellimt qoddim sala sqfijiet il-Vatikan, qoddim l-Scouts, tkellimt qoddim il-koppji ta' Kana, tkellimt fil-pjazzett ta' Buġibba u tal-Belt u ta' Taslima, ġifieri jiena inħobba l-komunikazzjoni, imma mhux bil-fors kulħadd irid jagħmilha. Però naħseb li hemm ikun hemm ċertu perli li sfortunatament bat ma jaslux għal mhux ħajaslu għal qabli ma jaslux għal massa, ma jaslux għal udjenza wiesa biżejjed li jumbat jistaw jinformaw il-bqija tan-narrativa u tama li insomma forsi tama firra ma nafx ta' naraw xadna episode xedin 12 man. Kont se ngħidlek, dak huwa l-iskop ta' produzzjoni bħal di. Jekk ma jkunx hemm laċ ma tistax taqtaw. Ekku, agreed. Għandek buzz tiddiskrivi għal arranġament familjali tana jiena inti Mike iż-żgħir naħseb ġiet għalih it-taxi u tela. Mela. Nibdew mill-bidu. Hija u Marija, il-partner tiegħek, għandhom il-David li jiġi it-tifel tar-rispett tiegħek u n-neputi tiegħi. Boom. Fejn, Eżatt. Però għandna arranġament. Nilabu l-futbol, għamilna produzzjonijiet flimkien ma' Abigail ukoll fil-bidu Tramit Hours Everybody. Il-ġenituri tagħna wkoll kienu attivisti jew b'xi mod involuti flimkien fl-arti fis-sebgħinijiet u tmeninijiet. Jena li jidina stramp l-arranġament għalija, għax jena aktar mamar, iktar sirt konservativ, fil-sens ta' sirt iktar nidentifika mal-rwol paternali tijaj, spiex ta' mal-maskil kważi stereotipa ftit, biex ta' u l-family unit u pero waqt li jena tinħaddan spiex ta' dan il-ħsieb standard ta' xanda tkun familja, jena parti minn familja, speċa reconstituted family pjuttost astratta. And it works amazing. Ħafna vera. Ġifieri aħna per eżempju nieħdu pjaċir meta jkun imiss lil David ikun ma' Michael għax jitfisser li nistgħu nagħmlu xi ħaġa flimkien, etc. And somehow there's a rhythm, hemm ritmu fiha dil ħaġa.
Naħseb il-reconstituted family saret pratikament in-norma issa. Ovvijament hemm element ta' sagrifiċċju li hemm tajjeb ukoll li kemm Marija u kemm Mike it-tnejn organizzati ħafna. Ġifieri kollox jaħdem b'Excel sheets u l-aħħar darba l-ħug batlu huma jkollhom skambju tal-emails, ġifieri jisom qed imexxu l-Microsoft sewwa f'dir-relazzjoni. L-aħħar darba tlu. Ma nafx għatlu bro, ma nafx tafx li għandi l-ADHD imma għali moħħ speċ ta' jien m'għandix bżonn nkun naf tipo miskina Franċeska tħares li tipo ħana feżat il-kwalità ta' ġen li għandu f'moħħu dak irax ma Franċeska toħod li ħsib il-kalendarju jiena ma nkunx naf se jiġri għadha fil-istemba fil-għodu. Fatt indunajt, jiena oġbitni ħafna dinamika li speċi ta' inti speċi ta' tibqa vera verġni f'dal-proċess kollu mbagħad at the back end Franċeska torganizza l-bon, jagħmel l-arranġamenti, l-sponsors xi ħadd ieħor, u mbagħad tiġi hawn isek quddiem the grand home u kollox huwa. Għax minix tajjeb u flawk l-affarijiet biex ta' x'inhu m'hemmx utilità fl-idea li jien pereżempju noħloq l-schedule għax ħanaħli x-xebba fucking ħin. Tu tipo kulħadd. Le, u fil-fatt meta konna naħdem mal-Laven Malta jien kienu jqabduni nagħmel l-schedule fil-bidu. U tipo tax-xogħlijiet kif għandhom bżonn jitqasmu. Sewa tipo għada ħnamlu r-reklam ta' dawk u mbagħad ħanifilmjaw kaxxatur. Ovvjament da l-ewwel xahar kellhom imma mhux rebus. Imma jiena f'żajta ġifieri l-ewwel tipo niftakarni l-ewwel darba dħalt il-Laven Malta u hekk daħluni u kien hemm Bettina mara fenomenu l-operations Marja, Bettina poġġitni bil-qedek. Għant li so hi, welcome to Laven Malta, we're really excited to have you here. And like they're as loving Malta as you can imagine them. U dal-entuzjazmu Italian, so I'm here to tell you what your job description is. I'm like, oh, that's great. U dil-lista men ma tiċtiqaf tikteb. Bullets. Bullets, kull bullet. Sub-bullets. Umbat xħin waslet tipo scheduling of there's limits here. Sfortunatament għalti werit wis konfidenza fil-fakultajiet tiegħi li norganizza u l-konsegwenza kienet ġifieri straġi assoluta li jiena spiċċajt vera frustrata x'ma nistax inkun artistiku u ma frustrati. Għadha tifilmja bru? Ija, jiena vera frustrata ma nistax nafar affarijiet artistiċi. Il-ħaddiema frustrati għax ma jafux iż-żoppet jiġri. Chrisu Dejva, il-diretturi speċ ta' għanna speċa ġabulda suppost sewilhom kollox ġabulhom kollox ta' taħt fuq. Bizmin imma u sirt vera napprezza mbagħad speċa mbagħad daħlet fiha reġgħet Bettina u solvit kollox u għat alright, memx għalfej jiena biex ta' għawek dan u għall-lajn tijaj u nishtiq li n-nis biex ta' jdaħlu għana ektar f'moħħom li meta jkunu parti minn team biex ta' jifmu eżatt xinu l-rwol tagħhom and jagħmlu dik il-ħaġa bl-aqwa mod li jistaw u jkollhom nies ta' fiduċa madwarhom li huma. Agreed. Mesa ħanajdlek xi ħaġa differenti bl-oppost in a way naqbel 100% u sabiħ ħafna kif esponejta dil ħaġa li inti tista' tkun tajjeb xi ħaġa ħadd tajjeb xi ħaġa oħra doesn't matter. Together you make a team u da. Però ħaġa li ddejjaqni ħafna u jimbatejt ħafna minna dil ħaġa li jew Malta u qisu l-idea li jew inti tajjeb fl-arti jew tajjeb fl-xjenza. Issa I mean, alright, ħanibda ħalli naħja minn nofs l-esperjenza tiegħi personali. Jiena missieri u ommi tajbin fl-arti u fix-xjenza. U trabbejna li tista' tkun tħobb il-matematika, das kemm tħobb tpinġi, jew tpitter, jew tikteb il-poeżiji jekk trid. It's okay. Mhux bil-fors inti ġo kaxxa jew ġo oħra. Imma dik il-ħaġa nibqa' nismaħħa fl-edukazzjoni, imminti mitfuħ lej l-arti jew lej x-xjenza. Mux bil-fors, men. Tista' tkun mitfuħ lej it-tnej. Ekku. Il-moħ mux bil-fors maqsum ġo kaxxi ta' disċiplini u ferat u da. Għaliex nridu nifirqu għam dal-mod in-nies. Sfortunatament ħajkoll
tkun tema u mhux għax qed nideqem parla assolutament xejn, m'għandi sinjal kbir trid tista' tħares lejn ukoll li għid close batteries. Miktuba bid-dem tal-bon. Għal daqstant, kif ħassejtek fil-podcast, kif kienet l-esperjenza? Fueled by whiskey, always good. Relaxed, interessanti, imma f'moħħi għandi mistoqsija, imma din satej bissila jew sentejn. Il-sentejn. Satejn u nofs. Għalfej sentej ħassejta. Le, għax. Ġermet meta ma tuħux gost. Le, mux vera, meta tkun anka esperjenza profonda. Meta ma tkunx run of the mill. Il-run of the mill jinħass li dejjem għadda malajr, imma meta tagħmel xi ħaġa differenti, bħal meta tmur holiday. Dik il-ġimgħa tespandi f'moħħok. Għalija kienet esperjenza enriching ħafna. U din esperjenza din kważi dejjem tiġri li fuq il-podcast li isu l-ħin jissospendi u ma tafx jekkux satej jew tletzijat jew erbasijat għax isu. Another dimension. Is another dimension outside of time. Eżatt. Mela, ħakkolla naqwaw, Mary, grazzi tal-għajt l-istadina, Berħad Buzz, jalla jerġaw jiftħulna l-Luxol. Iva, dik sliding tackle ma nafx nagħmel biha. Le, inxtrajt ix-shingards, I'm good. All right. Ħalejtkom, grazzi l-sponsors kollha, grazzi immensament, grazzi l-team straordinari tiegħi, vera nħobbhom u speċjal l-aċċen li għamlet. Mary huwa xaġa li vera nemmen bisħieħ, speċjal minnajr it-team tiegħi li kollha qabdu speċta il-parti tagħhom u bġarrew speċta they became generals of their post. Ma konniex nasusaw żgur, grazzi l dawk tal-Patreon. Dak kollox minn ħadd tiegħi, narakom id-dieħla għall-episodju ieħor tal-podcast ta' Ġon.